L-odwa tajba. Jien mifsud nilqakom għal din ix-xandira diretta llum il-ġimgħa 24 ta' Mejju illi fiha se nkunu qegħdin nagħmlu reġistrazzjonijiet tal-bniet Year 1. Ir-rwol tiegħi għal min s'issadu ma jafx huwa Direttur Ġenerali Segretarju Edukazzjoni Nisranija. Kif nagħmlu dejjem ħankunu qegħdin nibdew b'daqsxejn ta' talba u daqsxejn ta' riflessjoni qabel dik u mbagħad nibdew bil-proċess kif ġie spjegat lilkom il-bieraħ. Dalgħodu bla ma rridu qegħdin insemmu daqsxejn fuq il-ħanqa li għandi jiena u daqsxejn diffikultajiet ta' saħħa żgħira illi għandhom uħud oħrajn diffikultajiet ħafna iktar severi minn dawk u nixtieq li apparti niftakru f'kull min għaddej minn dawn il-momenti diffiċli niftakru ftit il-min ikun qed jassisti lil dawn il-persuni. Ftit ta' snin ilu meta konna għaddejjin mill-COVID le konna nitolbu ta' spiss għal healthcare professionals, għat-tobba, nurses u kull min jaħdem f'dak il-qasam għax-xogħol kbir li kien qed isir f'dak iż-żmien anke jpoġġilhom infushom u saħħithom f'riskju għal ġid tas-saħħa tagħna. U kultant forsi ninsew mbagħad għax tgħaddi l-kriżi u ninsew illi kuljum xorta waħda għandna minn dawn l-eroj illi għaddejjin jgħinu lil tant u tant nies. Għalhekk nixtieq li talba tagħna llum noffruha għal healthcare professionals kollha li jkunu qegħdin jassistu bid-diligenza, bil-kura, anka b'mod uman il-pazjenti tagħhom, il-persuni li jkunu fdati f'idejhom jitolbu l-mulej ikompli jgħinhom fil-ħidma li jkunu qed jagħtu. B'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li inti f'ismek u tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid inti kif fis-sema qiegħda fl-art, ħobża ta' kuljum għatina llum ħafna dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, bla daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Alla tlapajna mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier il-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Mela minix ħankun qiegħed nerġa' nispjega l-proċess kollu, però ħantikom ftit pointers importanti. Min issa teġa bdew it-telefonati fil-fattilhom li bdew xi 15-20 minutes ilu u dawk li kienu minn tal-bidu jafu li teġa sar il-kuntatt magħhom hekk kif anke din it-trasmissjoni jkollha xi ftit ta' delay ukoll bejn dak li jkun qed jiġri bħalissa u dak li tkunu qegħdin taraw. Intkom kemm importanti li taraw li mobiles tagħkom ikunu qegħdin available f'post fejn jaqbad reception tajjeb. Araw li jekk għandkom xi settings illi b'xi mod iżommu l-barra telefonati li jkunu ġejjin minn numri li huma barred li jkunu private number tneħħu dak is-setting ħalli jirċievi telefonati kollha. Ngħaddu għall-ewwel telefonata. Grazzi ħafna Sinjura Zoppardi, bonġu. L-għażla tiegħek għal Katrina, please. Sacred Heart għal Katrina, grazzi ħafna u ġodda tajba Sinjura. Bye, thank you. U kif qed taraw ħanużaw dan bħala eżempju, Katrina qiegħda mniżla l-ewwel isem fuq in-naħa tax-xelluk tagħkom u ma ġenb isimha issa der il-logo ta' Sacred Heart. Fuq in-naħa l-oħra qed nagħmel hekk issa qed taraw li hawnhekk hawn il-lista tal-iskejjel kollha bil-postijiet available li jibdew niżlin. Bonġu Sinjura Bonnici, l-għażla tiegħek għal Rejilla. Bonġu. Sacred Heart. Ejd li l-pronunciation tajjeb ħansejħula sewwa. Rejella? Rajela. Mela Rajela, Sacred Heart, bonġu ġada tajba, grazzi. Bonġu. U hekk ħankunu qegħdin għaddejjin. Bonġu Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għal Ġulja jekk jogħġbok. Saint Monica Gżira, grazzi u l-ġurnata tajba Sinjura. U kif qed taraw il-places li jkun hemm available fuq naħa tal-lemin ma' ġenb l-iskejjel jibdew jonqsu according li ma' l-għażla li jkun qiegħed issir minn naħa tagħkom għal uliedkom. In-numru li jkun qed jidher ma' ġenb it-tfal normalment ikun ir-ranking order. Issa nispjegalkom. Grazzi bonġu Sinjura Formosa, l-għażla tiegħek għal Eva, please. Good morning. No choice għal Eva. Thank you very much. Good day lilkom. Bye-bye. Thank you. Dak normalment ikun ir-ranking order illi jkun hemm anke fid-database tagħna. Signor De Gabriele, bonġu, l-għażla tiegħek għal Ella Marie, please. Saint Monica Gżira Ella Marie, grazzi ħafna ġodda tajba Sinjura. Bye-bye, good day. Bye, thank you. Però ġieli illi peress li jkun għatew min u dawk suppost ikollhom it-tnejn l-istess ranking number ġieli hemmhekk minnaħa tal-grafika biss tkun però. In-numru jibqa' għaddej allura jsir running order iktar mill-ranking order. Serħu raskom illi fid-database tagħna ir-ranking order huwa korrett u ma dak li kunu qegħdin nimxu.
Signora Cicluna, bonġu. L-għażla tiegħek għall-Emilia Julian, please. Sacred Heart, grazzi ħafna ġota tajba, Sinjura. Bye, good day. Xi ħaġa oħra importanti fil-proċess, fil-bidu rajtu kien qed jidher iktar issa qed jidher ftit inqas hemm l-iskermata bil-grafika fuq qudiemu, ma ġenbi hawn ukoll in-nutar Dr. Roberta Aquilina illi qed jisma' l-istess ħaġa li nkun qiegħed nisma' jiena wkoll fl-earpiece illi għandu u nkunu qed nieħdu rekord ta' dik l-għażla. Grazzi bonġu, Sinjura Abdilla, l-għażla tiegħek għal-Katrina, please. Waqgħet il-linja tas-Sinjura Abdilla nitlobkom jekk jogħġobkom terġgħu tippruvaw taqbdu xejn magħha. Biex bekk inkunu qegħdin niċċekkjaw il-xulxin ukoll dwar il-records tagħna u niċċertaw ruħna illi kollox qed isir bl-aħjar mod possibbli f'trasparenza għalikom. Qed nistenna ftit li tgħaddi terġa' is-Sinjura Abdilla. Nitlobkom tiskużawni ta' għandi daqsxejn ta' ħelwa f'ħalqi u kultant jaf ikolli nirreplacja forsi jirnexxinna nkampaw daw is-sigħat li għandna flimkien. Minkejja da xejn ta' ħanqa. Thank you very much. Signora Abdilla, l-għażla tiegħek għall-Katrina, please. Saint Monica Gżira għall-Katrina. Thank you very much, Sinjura. Ġota tajba. Bye. U qed jgħidu li fil-fatt li b'dik l-għażla tas-Sinjura teġa għalaqna Saint Monica Gżira. U għalhekk ħankunu qegħdin insemmulkom l-ismijiet u da ħajkun jkun il-proċess ma' kull eluq ta' skola. Mela Saint Monica Gżira illum ġew reġistrati Grek Giulia, Gabriele Ella Marie, Abdilla Katrina. U Saint Monica Gżira skola magħluqa taraw issa ma' ġenba hemm 0 u l-iskejjel l-oħrajn għadhom disponibbli skont in-numru ta' postijiet illi fadal hemmhekk. U nibqgħu mixjin b'dan l-andament. Sinjura x'Kembri Mikallef, l-għażla tiegħek għall-Katie, please. Saint Monica Birkirkar għal-Katie. Grazzi ġada tajba, Sinjura. Bye, good day. Niskużaw ruħna jekk it-telefonati jkunu daqsxejn waħda fil-qosor tamma nkun qed nippruvaw nżommu daqsxejn ritmu biex kemm jista' jkun ma ntawlux aktar minn neċessarju. Sewa għalikom u sewa għalina għal kulħadd. Bonġu Sur Bondin, l-għażla tiegħek għall-Emberli, please. Saint Monica Birkirkar għall-Emberli. Grazzi ġodda tajba Sur Bondin. Bye, thank you. Prosit, napprezza ħafna li qed tkunu preparati lesti, nitlob li kulħadd ikun preparata speċjalment anke l-oħrajn li għandhom ranking order aktar lura. Sinjura Gawċi, l-għażla tiegħek għall-Eve, please. No choice, sewa. Grazzi ħafna Sinjura ġodda tajba. Bye, good day, thank you. Bye. Kif tafu, kif ednilkom, sewa meta tisimgħu no choice, allura ma jonqos xejn minn dawk il-postijiet li jkun hemm disponibbli, ikun hemm raġunijiet ovvjament għal dik il-familja partikolari jew għax l-iskola li għandha teġa t-tifla huma kuntenti biha aktar mill-firxa ta' għażliet li ġew offruti lilhom, jew inkella għax hemm l-intenzjoni li jitpoġġew fuq waiting list jew it-tnejn. Tista' tkun taħlita ta' xi ħaġa minn dawk. Okay, thank you. Good morning, Miss George. Your choice for Noah Ann, please. Saint Monica Birkirkara for Noah Ann. Thank you and have a good day. Bye-bye, good day. Tajjeb. Signora Galia, l-għażla tiegħek għal Valentina, please. Saint Monica Birkirkara Valentina. Thank you. Have a good day, Signora. Bye. Bye, thank you. Kontet ngħid importanti li aktar ma jgħaddi aktar tkunu preparati b'diversi preferenzi, sewa mhux bi preferenza waħda għax jista' jkun li se ma jaslu għandkom dik l-iskola tkun ittieħdet kif rajtu teġa qed skola u nantiċipa li ma jdumux ukoll ma jibdew jalqu skejjel oħrajn. Jiġifieri kunu preparati b'diversi għażliet. Sinjura Sillato, bonġu, l-għażla tiegħek għall-Valentina jekk jogħġbok. Saint Dorothy Zabbuċ, grazzi Sinjura l-kumprendi ġodda tajba. Bye, thank you. Tajjeb, wis. Signora Spiteri, bonġu, l-għażla tiegħek għal Alice, please. Bonġu. Sacred Heart għal Alice, grazzi u ġodda tajba, Signora. Thank you very much, bye, good day. Tajjeb.
L-lum għanna jisna fuq 170 reġistrazzjoni. Nibqaw nżommu dal-andament. Għanna sa' nofsenar nipruvaw nalqu. Bonġu, Signora Borġ, l-azla tijak għal-Tajs, please. Il-pronunciation kif suppost, għal nisejħu la sewa. Tajs, mela. L-azla tijak għal-Tajs, please. Our Lady Immaculate School. Grazie ħafna, Signora ġodat tajba. Bye, good day. Kolli ċans t-kellem ma'kom għal assistaw tajdu l-pronunciation kif suppost u ma noqgħodx ninkwita li tinsejħilhom b'mod mhux korrett. Signora Grixti, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Ema, please. Saint Monica Birkirkara għal-Ema, grazzi, u l-ġodda tajba, Signora. Bye, thank you, good day. Issa kif nara li jibda jitwal xi ftit il-ħin minn telefonata l-oħra nibda naqsam xi ftit ħsibijiet magħkom. Nipprova nżomm daqsxejn lura llum għax insalva ftit minn Grizmejja. Naraw ftit jekk wasalx fil-fatt il-waqt li nibdew. Le, nistgħu. Bonġu, Signora Borġ Kurmi, l-għażla tiegħek għal-Ema, please. Bonġu. No choice, Alema. Grazzi, ġada tajba, Signora. Bye, good day. Thank you. Bye, bye. Grazzi ħafna, bonġu. Signora Engerer, please. Lazla tijak għal Stella, please. Bonġu. Sacred Heart għal Stella. Grazzi ħafna, ġada tajba, Signora. Bye, good day. Thank you. Tajjeb, mela sakemm jgħaddu li t-telefonata, issa nibda naqsam xi ftit ħsibijiet. Ovvjament ikolli ninterrompi kif nagħmel issa meta jitlu t-telefonati. Bonġu, Signora Camilleri Plum, bonġu, l-għażla tiegħek għal Megan, please. Saint Monica Birkirkara għal Megan, grazzi ħafna ġodda tajba, Signora. Bye, grazzi, good day, bye. U ħaniprofa naqsam ħsibijiet illi Bonġu, Signora Anastasi, l-għażla tiegħek għal Amy, please, bonġu. Saint Monica Birkirkara għal Amy, grazzi ġodda tajba, Signora. Bye, good day. Li mill-esperjenza naħseb huma importanti fit-trobbija ġenerali ta' wliedna, ma partikolarment anka fl-aspett formali edukattiv illi nofru anka fl-iskejjel. U l-ewwel ma tiġini frasi hija il-bidu ta' proċess ġdid. Is-Sur Xerri, bonġu, l-għażla tiegħek għal Elise, please. Saint Joseph Paula għal Elise, grazzi ħafna u l-ġurnata tajba. Bye, thank you. Grazzi ħafna. L-ewwel ma jiġini frasi huwa din il-transition li ħajgħaddu li jedna meta ħajibdew skola ġdida. Bonġu, Signora Grek, l-għażla tiegħek għal Enja, please. Bonġu. Saint Monica Birkirkara għal Enja, grazzi ħafna ġodda tajba, Signora, u qed jgħiduli bye, thank you. Illi fil-fatt b'dik l-għażla għal Enja għalaqna wkoll Saint Monica Birkirkara għalhekk kif għamilna l-ewwel ħanerġgħu naqraw l-ismijiet ta' tfal kollha li ġew reġistrati llum għall-istess skola. Mela Xkembri Mikallef Katie, Bondin Emily, George Noah Ann, Galia Valentina, Grixti Emma, Camilleri Plum Megan, Anastasi Amy, Grek Enja. U bekk għalqet ukoll Saint Monica Birkirkara u qed taraw ġita ġurnata wkoll il-grafika u l-għażla issa hija bejn l-iskejjel l-oħrajn li fadal. Mela fit-tranzizzjoni. Aħna kollha kemm aħna għaddu minn diversi bidliet f'ħajjitna u nafu illi meta tkun qed tesperjenza xi ħaġa ġdida. There is fear of the unknown, le? Bonġu, good morning, shall I speak in English, Miss Mitrovic? All right, sorry, okay. Mela, l-għażla tiegħek għal Nina, please. Sacred Heart għal Nina, grazzi ħafna u l-komplimenta ġodda tajba, Signora, bye, good day. Bye, thank you. Aħna mhux kollha kemm aħna meta
meta ngħidu nibżgħu midlam, għalfejn ngħidu nibżgħu midlam, min jibża midlam, għax ma tafx hemm, qed tibża minn xi ħaġa li ma taf min tixtara, m'għandekx is-sensi qed jgħinuk tifhem x'qed tara u x'qed tesperjenza, allura tibża. U l-istess meta nkunu qegħdin nidħlu għal esperjenza ġdida, ma tafx inti għal xiex tkun dieħel, allura jkun hemm ftit ta' biżgħat. Bonġu Sinjura Merċieqa, l-għażla tiegħek għal fejt, please. Bonġu. St. Joseph Paula għal fejt. Grazzi ħafna Sinjura ġurnata tajba. Bye, thank you. Skużawni. Tajjeb illi meta nkun qegħdin nitkellmu ma' tfal tagħna, ngħinuhom jifhmu dawk l-emozzjonijiet li huma jkunu qegħdin iħossu, le? Jkun hemm element ta' kurżità, dawk it-tfal iktar avventurużi speċjalment. They might be a little bit more excited, u iktar ħanaraw xemm issa, ħanaraw ħbib ġodda, ħanaraw l-ambjent. Signora Borġ, bonġu, l-għażla tiegħek għal Caitlin, please. Sacred Heart, grazzi ħafna ġodda tajba, Sinjura. Però dan jiddependi ħafna anke mill-karattru, jaf ikollok tfal oħrajn illi aktar jibsaw u jikkonfondu. Għalhekk tajjeb illi ngħinuhom japprezzaw dak huwa sentiment normali li nħossu kollha kemm aħna. Bonġu, Sinjura Aber, bonġu. L-għażla tiegħek għal Nora, please. Sacred Heart, grazzi u ġurnata tajba. Grazzi. Thank you, bye, Sinjura. Tajjeb. Napprezzaw kolli taħsbu fija, l-kallarit ma jdux ma jgħaddili. Għandna bżonna x'fadlinna, għadlinna x'nagħmlu, iwa ġej il-weekend, neqilbu daqsxejn fuq xogħol ieħor, nippruvaw nlaħħu daqsxejn ma' xogħol tad-dar ukoll u tal-familja. Imma l-ġimgħa d-dieħla fadlinna wkoll żewġ reġistrazzjonijiet bħal dawn għal ordni dossib Grismejna bil-laqgħat relatati magħhom apparti xogħol ieħor. Sinjura Kawki, bonġu, l-għażla tiegħek għal Emilia, please. St. John Antid Gudja għal Emilia. Grazzi, Sinjura ġurnata tajba. Bye. Good day. Kemm infakkarkom ta' meta nkun qegħdin inkellmukom fuq it-telefon, kemm tisimgħuna fuq it-telefon biżżejjed tistgħu tbaxxu ftit is-sets. Jekk m'għandhomux probabbilment u ma tilħqu tisimgħu li ngħid it-tweġiba tagħkom stess on air fil-fatt. Sinjura Vassallo, l-għażla tiegħek għal Diana Adriana, please. Sacred Heart għal Diana Adriana, grazzi ħafna ġurnata tajba, Sinjura. Bye, thank you, bye. Mela, ejja nitkellmuha magħhom ta' tfal fuq il-biċċa tranzizzjoni biex kemm jista' jkun. Okay, grazzi. Qed jgħiduli biex nagħti ftit ċans, ħanku qed inkompli fuq dak li qed ngħidilkom fil-fatt. Mela, meta qed ngħinuhom jifhmu u ninnormalizzaw mhux illi nimminimizzaw hija xi ħaġa differenti li inti kemm jista' jkun tinnormalizza l-mod illi qed tħossok hekk li dak li jkun jaċċetta illi mhix xi ħaġa unika illi bniedem iħossu xi ftit ansjuż għal affarijiet ġodda. Imma bl-istess mod m'għandniex għalfejn nispiċċaw neħlu f'dik l-ansjetà. Allura tajjeb illi through some questioning ideally it-tfal indarruhom illi aħna ma nagħtux ir-risposti dejjem. Aħna imdorrijin ħafna drabi anke fit-trobbijiet tagħna qabel issa t-tendenza kienet dejjem illi ningħataw it-tweġibiet. Idealment tagħmel il-mistoqsijiet korretti ħalli kemm jista' jkun it-tweġibiet joħorġu bihom l-individwi u tirrealizzaw kemm jistgħu jimmeraviljaw anke tfal ċkejknin kemm kapaċi joħorġu bit-tweġibiet tajbin. Dejjem taħt il-gwida tagħkom, ġifieri intom tkunu għaqlin anke l-mod kif tagħmel il-mistoqsija u l-mod ta' esperjenzi li tippruvaw tofrulhom matul il-ħajja tkun tista' mbagħad tirrelata magħhom. Bonġu, Sinjura Gawċi, l-għażla tiegħek għal Sofija, please. St. Joseph Sliman, Sofija, thank you, have a good day, thank you, bye. Allora tkun tistanka, kif ħassejtek dakinhar meta morna hemmhekk ma kontx tafu inti post ġdid? X'ħassejt? Ħadd pjaċir għax imma kien hemm intom, ma vera. Issa l-iskola mhux se jkun hemm jiena. Min ħajkun hemm però l-iskola? Ħajkun hemm il-miss, se jkun. Good morning, Sinjura Ġenwix Berras, please, l-għażla tiegħek għal is-sur qisni qed nisma'. Bonġu, l-għażla tiegħek għal Għanna, please. St. Dorothy Ħazzabuġ, grazzi u l-ġurnata tajba. Bye, thank you, good day.
Għajdlek ma l-miss ma nafiex għadni, u inti ma kellekx mistaġan meta kont kinder ma konx tafa l-ewwel, kif ħassejtek meta mbagħad sir tafa? Jaftejdlek isma' ma tantx kelli xi grazzi ħafna magħha, ma fil-ħajja hemm minn kollox, ħajkollok drabi, ħajkollok grazza, ħajtrabi nkollok grazza. Good morning, Sinjura Zammit Paraskandolo. L-għażla tiegħek għal Emily u Eliza, please, li huma twins. Bonġu. Our Lady Immaculate School għal Emily u Eliza. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġadat tajba. Bye, thank you. Bye. And through this type of questioning techniques, taraw kif it-tfal, they start reassuring themselves iktar mill-li you reassure them, jibdew huma jisiru iktar empowered li jaffaċċaw affarijiet ġodda. Bonġu, Sinjura Tanti, l-għażla tiegħek għal Eliza, please. Bonġu. Sacred Heart għal Eliza, grazzi ħafna, Sinjura, ġadat tajba. Thank you very much, thank you, Sinjura. Bye. U din kważi hija metodoloġija li tajjeb nadottawha in any other circumstance, ħajkun hemm momenti fej bħala ġenituri naqsmu ħsibijietna, bla dubju. Bonġu, Sinjura Fletcher, l-għażla tiegħek għal mela Sinjura Sammut Fletcher, l-għażla tiegħek għal Mija, please. Sewwa. St. Joseph Slima, thank you, Sinjura, ġurnata tajba. Bye, thank you. Bye, thank you. Hija metodoloġija li tħalli ħafna impattu hija effettiva, aktar milli meta nagħtu risposti. Sinjura Vella, bonġu, l-għażla tiegħek għal Martina. Bonġu. Sacred Heart għal Martina, grazzi ħafna, Sinjura, ġurnata tajba. Bye, thank you. Bye-bye. Nerġa' ngħid ma nkunx irid niġġeneralizza, ġifieri kull ma ngħid toħdux Evanġelu, dak kollu eżatt. Huma tips li ġeneralment jistgħu jaħdmu tajjeb imma mbagħad tara ċirkostanzi partikolari. Dik hija l-ewwel ħaġa mela tranzizzjoni u nippruvaw naffaċċawha b'dak il-mod meta tibda mbagħad l-iskola. Anke nibdew nsaqsu. Kif sejra? Kif mort? X'rajt? U nagħmlu ftit ta' dialogu. Mingħajr ma saqsini 20 konna ngħidu qabel għax kien hemm logħba popolari. Bonġu, Sinjora Debono Farrugia, l-għażla tiegħek għal Eliza, please. St. Dorothy Zeppuċa Eliza, grazzi, Sinjura, ġadat tajba. Bye, good day. Daqxej ta' qis. Insaqsu imma ma nkunu bat overwhelming fuq it-tfal li mhix indejquhom iż-żejjed. Il-qis, il-bilanċ. Bonġu, Sinjura D'Alfonso, jekk jogħġbok l-għażla tiegħek għal Eva Rose, please. Naħseb waqgħet il-linja minix nisma' xejn. Okay, thank you, grazzi. Nirringrazzja kollegi li qed jagħmlu telefonati magħkom u li jkunu qegħdin anke jassistu lilna billi mbagħad jgħaddu telefonati lilna, grazzi ħafna ta'. Naraw li nuru interess fil-ħajja ta' awliedna u x'qed jagħmlu ma jagħmlux, daqsxejn fuq l-aspett soċjali tagħhom għamilna ħbieb ġodda, nafu li xi ħadd nħarsu ftit lejn l-aspett akademiku x'għamilna llum daqsxejn hekk, nuru interess ġenerali. Signora D'Alfonso, bonġu, l-għażla tiegħek għal Eva Rose, please, bonġu. Sacred Heart għal Eva Rose, grazzi ħafna ġadat tajba, Sinjura. Bye, thank you, good day, bye, bye, good day. Sewwa, għax dak it-tip ta' interess tajjeb li bqa' magħna tul l-esperjenza kollha. Bonġu, Sinjura Portelli, l-għażla tiegħek għal Emma Charlotte, please. Mela għadin tajjeb it-tnejn. Sacred Heart, grazzi. Sacred Heart. Mela, sewa, grazzi, Sinjura. Iva, ġatat tajba, bye. Sacred Heart għal-Emma, Sinjura hija edukatriċi wkoll, allura il-Grizmejn huma post delikat fix-xogħol tagħna, fil-fatt niftakarni, meta kont fil-klassi l-ewwel perjodu spiss kont nispiċċa b'xi laryngitis. Imma meta jiġi ta' żminijiet u mbagħad speċjalment tal-primarja jkollhom ħafna tfal li qegħdin jimirdu jibelgħu il-martuma wkoll. Bonġu, Sinjura Borġ, l-għażla tiegħek għal Anna, please. Sacred Heart għal Anna Borġ, yes, thank you, Sinjura ġadat tajba. Bye, good day, thank you. Bye, thanks. Kemm sabiħa tislima Maltija saħħa wkoll, li tawgura s-saħħa li xulxin ukoll. Grazzi, bonġu, Sinjura Karwana, l-għażla tiegħek għal Eliza. Sacred Heart għal Eliza. Thank you very much, Signora. Thank you. Bye, good day, thank you. Mela, xi ħaġa oħra importanti li naraw li nkunu qegħdin nagħmlu. Ħallek ma jkollix ċans ngħidilkom xejn, laqas l-iktar fajt inħoss li huma importanti nkunu qegħdnihom.
li nofru bejta stabbli id-dar. Issa naf li qed nabbi ħafna meta ngħidha din il-kelma. U konxju. Sinjura Mikallev, bonġu, l-għażla tiegħek għall-Elena, please. Bonġu. Sacred Heart għall-Elena, grazzi ħafna Sinjura ġurnata tajba. Grazzi, bye, good day. Iva? Sinjura Camilleri Ġustaċelis, bonġu l-għażla tiegħek għall-Laura, please. Sacred Heart, grazzi ħafna ġata tajba, Sinjura, bye, thank you, good day. Jina konxju għara ma taħsbunix li rasi edha mobija fil-ramel, unejx ħajtijina u koll. Naf li lebda familja mi familja perfetta, il-familji kolla bil-format differenti kollu li jista' jkun ikollna joffru sfidi differenti waħda mill-oħra. Għara ma nħallux li nanfusna, nkunu illużi illi għaw xaħat madwarna qed jgħix xi ħajja perfetta, ħadd ma hu hekk. Bonġu Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għal-Ġulja, please. Sacred Heart għal-Ġulja, grazzi ħafna Sinjura ġada tajba. Bye, thank you, good day, bye, bye. Jiena minix qed nistenna jew qed inħeġġeġ illi jkun hemm sitwazzjoni perfetta fi djarna li naf li hija utopja li ma teżistix. Imma li nħeġġeġ illi kemm jista' jkun ikollna ambjent san, healthy, għat-tfal tagħna. Grazzi, Sinjura Kakija, bonġu, l-għażla tiegħek għall-Karli, please. Saint Dorothy Zebbuċ għall-Karli, grazzi ħafna Sinjura ġata tajba. Bye, thank you. Qed jgħiduli fil-fatt li b'dik l-għażla għall-Karli għalaqna wkoll Saint Dorothy Zebbuċ u kif għamilna nerġgħu nkomplu nagħmlu naqraw ir-reġistrazzjonijiet li għandna Saint Dorothy Zebbuċ. Sillato Valentina, Ġenwixi Berras, Elianna, Debono Farrugia, Eliza, Kakija Karli. Daw kienu l-erba' titfal li ġew reġistrati f'Saint Dorothy Zebbuċ li kienet not tajjeb it-tielet skola fil-fatt li għalaqna teġa illum. Tajjeb ħafna. U kif qed taraw anka biex anka l-screens ikunu aktar mqasmin tajbin issa fadal Saint Dorothy Zebbuċ tidher zero imma is-Saint Monica saqqasathom jidhru issa fil-fatt għalqu. Bonġu, Sinjura Grek, bonġu, l-għażla tiegħek għall-Ella, please. Saint Joseph Paula, grazzi ħafna Sinjura ġada tajba. Bye, thank you, bye, good day. Mela meta kont qed nitkellem dwar Sinjura Lija. Sewwa, grazzi Sinjura Lija, bonġu, l-għażla tiegħek għall-Bethany, please, bonġu. Our Lady Immaculate School għall-Bethany. Grazzi ħafna Sinjura ġada tajba. Bye, thank you, bye, thanks. Li qed inħeġġeġu illi fit-taqbid tal-ħajja ejja nippruvaw xorta waħda dejjem nikkultivaw ċertu serenità fi djarna. Sinjura Abdillah Ngwanitz, bonġu, l-għażla tiegħek għall-Alessia, please. Sacred Heart għall-Alessia, grazzi Sinjura ġada tajba. Bonġu, grazzi, thank you very much, bye-bye. U f'moħħi nibda jkun hawn min jgħid int bis-serjetà ġifieri int qatt ma tiġġieled mal-mara qatt ma kellek laħwa serħu raskom. Jiena ġieli kolli x'ngħid mal-mara kif ikolkom x'tgħidu intom u mhux dejjem irnexxieli illi dan kollu inżommu l-bot mit-tfal tiegħi, ġieli spiċċajt illi anke tfal tiegħi raw lili u l-mama tagħhom nillitikaw jew hekk mela ma ġielix. Bonġu, Sinjura Ketkuti, l-għażla tiegħek għall-Adriana, please. Bonġu, grazzi. Saint Joseph Slima l-Adriana, grazzi ħafna Sinjura ġada tajba. Grazzi. Però ma nistax ngħid li meta dak ikun ġara jkun sew. Le, anke jiena nagħmel in-nuqqasijiet tiegħi ġifieri inħeġġeġ lilkom u lili illi kemm jista' jkun inġibu ruħna bl-aħjar mod possibbli għat-tfal tagħna. It-tfal veru tajjeb nipparteċipawhom f'ħajjitna b'mod sieħ sewwa. Bonġu, Sinjura Falzon, l-għażla tiegħek għal Sophie, please. Bonġu. Sacred Heart College għal Sophie. Thank you very much, Sinjura ġada tajba. Bye, thanks. Bye, thanks. Tajjeb li tfal ikunu parteċipi fil-ħajja sħiħa u tajjeb illi iva aktar ma jikbru speċjalment aktar huma jibdew jiġu involuti anke fid-diffikultajiet li jista' jkun inkunu qegħdin nesperjenzaw bħala familja. Il-ħajja mhijiex kollha wartu żgħar. Signora De Giorgio, bonġu, l-għażla tiegħek għal Caitlin, please. Bonġu.
Sacred Heart għal Caitlin. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thanks, good day. Sewa, u li niproteġuhom iż-żejjed illi ma jkollhomx idea qisu bid-batijiet u d-diffikultajiet tal-ħajja mhux sew laqqas. Bonġu, Sinjura Manġon, lażda tiegħek għal Matteja, please. Sacred Heart għal Matteja. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thanks, good day. Bye-bye. Sewa, l-estremitajiet huma kollha żiena, ma minnaħa l-oħra ejja nifhmu li qed nitkellmu fuq ħajja tenera, tfal li għadhom qegħdin jibdew isibu ruhom jaraw kif ħajatu l-ewwel passi fil-ħajja. Soċjetà għalihom kollox huwa ġdid, fl-iskola, komunitajiet ġodda, kemm importanti li daw għall-inqas meta jiġu d-dar isibu ambjent li jħossuhom safe, li jħossuhom maħbuba. Tgħidu li aħna mhux dejjem inħobbuhom it-tfal tagħna, iva, ma tajjeb li nagħtu lil xulxejn l-opportunità dak nesprimuh. Bonġu, Sinjura Buġejja, lażda tiegħek għal Eve, please, bonġu. St. Joseph Paula Aliv. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you, good day. Bye-bye. Sewa ġifieri, ejja il-ħin kollu kemm jista' jkun naħsbu anka bil-moħħ tal-oħrajn nippruvaw ta' kemm jista' jkun nużaw l-empatija nħobbu ngħidu, putting oneself in the other shoes. Is-Sinjura Gaċċikluna, bonġu, lażda tiegħek għal Fate, please. Bonġu, Sacred Heart għal Fate. Grazzi ħafna, Sinjura tal-ġodda tajba. Bye, thank you. Bye-bye, thanks. U għalkemm iż-żmien għaddej ġmielu, naħseb xi ftit memorji ta' meta aħna konna tfal u kif konna nħossuna, naħseb hekk inħaffru daqsxejn insibu xi ftit ukoll. Bonġu, Sinjura Vella, lażda tiegħek għal Emily, please. Bonġu, Sinjura Vella, lażda tiegħek għal Emily, bonġu. St. Dorothy Slima għal Emily, thank you, Sinjura ġodda tajba. Bye-bye, thanks. Tajjeb wis. U niftakru l-emozzjonijiet. Sa kien żmien ieħor, kienu żminijiet kuntesti oħrajn, kien hemm bidliet radikali minn mindu ħana konna tfal tagħna. Sinjura Castillo, bonġu, lażda tiegħek għal Ela. Bonġu. St. Joseph Slima għal Ela, thank you very much, Sinjura ġodda tajba, bye, thank you, good day. Biss di l-invenzjoni u xġabet magħha meta aħna konna tfal. Kien ikonna l-ħajja tal-iskola meta tmur id-dar, tmur tgħix il-ħajja tad-dar meta tmur xi attività oħra, tutrina x'imkien, għandek il-ħajja hemmhekk. Mentri llum daw kollha they are blaring into each other. Għax tkompli. Sewwa, bonġu Sur Paċ, lażda tiegħek għal-Leja, please. Sacred Heart għal-Leja. Grazzi ħafna, Sur Paċ ġodda tajba. Bye, thank you, bye-bye. Bonġu. Tgħidu li t-tifla tagħna għadha żgħira ta' għalissa u sewwa tagħmlu ġifieri min qiegħed joqgħod attent anke x'tip ta' teknoloġija jkollhom għad-dispożizzjoni tagħhom it-tfal li ma jkunux daħlu f'platforms li mhux suppost ikunu daħlu fihom meta jkunu għadhom żgħar. Hekk sewwa xieraq. Bonġu, Sinjura Xwiele, plażda tiegħek għal Eliza, please, bonġu. Sacred Heart għal Eliza, grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you, good day. Però illum xorta waħda għandhom ħafna mezzi kif il-komunikazzjoni tibqa' għaddejja, ġifieri il-ħbieb tagħhom jidħlu magħhom fid-djarna wkoll. Bonġu, Sinjura Vella, lażda tiegħek għal Skylar, please. St. John Antid Gudja għal Skylar. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you, good day. Bye. Sewwa ġifieri id-dinamika nbidlet, ħafna nbidlet. Sar hemm nazzarda ngħid aktar pressures fuq it-tfal tagħna llum milli għexna aħna. Allura kemm aktar u aktar huwa importanti li jsibu dik il-bejta nħobb insejħilha jiena safe fid-djar tagħna. Bonġu, Sinjura Paċ, lażda tiegħek għal Emilia, please. Bonġu. Our Lady Immaculate School għal Emilia. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, good day. Thank you. Thank you. U f'mument illi forsi tħossu għal raġunijiet differenti li jista' jkun dik l-istabbilta għaddejja minn daqsxejn ta' teżżiża. Sinjura Camilla Vidal, bonġu, lażda tiegħek għal Eve, bonġu. Bonġu. Sacred Heart għal Eve, grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, good day, thank you.
skużawni. U li qed ikun diffiċli għalikom biex tipproteġu kompletament l-tfal minn dan id-daqsxejn ta' disabilità li tkun għaddejjin minnha, u mbagħad hemmhekk fejn ikun importanti li nitkellmu magħhom u nispjegaw. Bonġu, Sinjura Zoppardi, l-għażla tiegħek għal Fatima, please. Bonġu, Sacred Heart għal Fatima. Thank you very much, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you. U jekk ikun hemm bżonn ta' għajnuna anke għalikom biex tkunu tistgħu tiddjalogaw ma' tfal tagħkom fuq issues li jistgħu jkunu sensittivi. Hemm diffikultajiet bejn il-koppja. Kif inhi ffurmata l-koppja u ta' huma ta' kif huma s-sitwazzjonijiet. Sinjura Zoppardi, bonġu, l-għażla tiegħek għal Ivy, please. Sacred Heart għal Ivy, thank you very much, Sinjura ġadat tajba. Skużawna nixrob ftit. Aħna bonġu, Sinjura Tabone, l-għażla tiegħek għal Emily, please. Saint Dorothy Slima għal Emily, thank you, Sinjura ġadat tajba. Aħna nofru l-assistenza lill-iskejjel anka permezz ta' diversi professjonisti fil-qasam psikosoċjali, counselors, social workers, psychotherapists, play therapists, occupational therapists, education psychologist, u skont iħtieġa jista' jkun hemm assistenza partikolari. Bonġu, Sinjura Stivala, l-għażla tiegħek għal Elena, please. Sacred Heart għal Elena, thank you very much, Sinjura ġadat tajba. Ġifri fejn tħossu illi wasal il-moment biex tfittxu għajnuna tiddejqu xejn, titolbu lill-iskola u jiddiriġukom accordingly. Bonġu, Sinjura Xkembri, l-għażla tiegħek għal Kate, please. Bonġu. Sacred Heart għal Kate, tajjeb ħafna, thank you. U hekk kif issa semmejna anke l-iskola u l-kuntatt illi tajjeb tagħmlu meta tħossu neċessità, semmejna it-tlet pilastri ewlenin ta' dat tripiet. Bonġu, Sinjura Bonello, bonġu, l-għażla tiegħek għal Raquel, please. Sacred Heart għal Raquel. Grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you. Ta' dan it-tripiet inħobb ngħidlu jiena u ħafna oħrajn ukoll fil-qasam tagħna illi jistrieħ fuq tlet pilastri importanti. Bintkom f'dal-każ, individwu stess, intkom għat insemmijom in order of priority, għax intom l-edukaturi ewlenin u l-iskola. Bonġu, Sinjura Kapitta Grungo, l-għażla tiegħek għal Nina, please. Sacred Heart għal Nina, thank you very much, Sinjura ġadat tajba. Dak it-tripiet li rid ikun ħin kollu b'saħħtu, għax hekk kif wieħed minn dawk it-tlet elementi ma jkunx b'saħħtu l-istul ta'. Bonġu, Sinjura Karwana, l-għażla tiegħek għal Anna, please. Bonġu. Sacred Heart għal Anna. Thank you very much, Sinjura. Ejja ma nilludux ruħna illi l-edukazzjoni formali tista' sseħħ bis-saħħa tat-tifla u saħħa tal-iskola biss mingħajrna. Le, hemm bżonn il-kontribut tagħna. Dak li semmejt mhux qed nitkellmu fuq affarijiet straordinarji, imma li turi l-imħabba, li toffri dan l-ispazju safe, li turi l-attenzjoni, li turi appoġġ. Dak kollu huma affarijiet ta' tfal importanti ħafna. Bonġu, Sinjura Xiberras, l-għażla tiegħek għal Federica, please. Our Lady Immaculate School of Federica, thank you, Sinjura ġadat tajba. Sewa affarijiet naturali imma tant meħtieġa. Meta niġu biex inħarsu lejn ir-rwol tal-iskola ma rridx nimminimizza bl-ebda mod, assolutament jiena semmejta bħala waħda mit-tlet pilastri u hija importanti ħafna wkoll. Ma dan il-pilastru importanti li nibnu relazzjoni. L-iskola kalla li tista' wara reġistrazzjoni ħad tkun qed tagħmel l-ewwel kuntatt tagħha magħkom. Unfakkarkom kif qaltilkom anka Sinti għal-bieraħ. Good morning, Miss Karagoz. Your choice for Mersin. How's the right pronunciation for your daughter? Marjan Eileen. So the choice for your daughter, please. St. Joseph Slima for Marjan Eileen. Thank you very much. Have a good day. Grazie ħafna. Bonġu, Sinjora Ċappara, l-għażla tiegħek għal Abigail, please. Bonġu, no choice għal Abigail. Thank you, Sinjura ġadat tajba. Sewa wisq.
Għal-moment ġili niblankjajna u kolla xejtan, kun nerġa' naqbad il-filmi fejn kont laqtu. Mela kun nidu niblu relazzjoni ma l-iskola. L-iskola kif għaltilkom sint jista' tagħmel kuntatt magħkom wara illi tagħmlu reġistrazzjoni llum. Ħadd tkun qegħdin tirċievu email mill-uffiċċju tagħna bid-dettalji tagħmlu registration. Bonġu, Sinjura Paċ, l-għażla tiegħek għal Chloe, please. Bonġu. Sacred Heart għal Chloe, thank you very much, Sinjura ġadet tajba. The actual registration tal-iskola saret illum imma biex dak ikun konfermat, ikun irid isir dak il-proċess spjegatilkom il-bieraħ ħalli anke jsir mbagħad il-pagament through the process kif ġie spjegat. Wara dak imbagħad l-ewwel kuntatt isir mill-iskola magħkom. Jibatulkom huma, numru minnhom sejħu laqat, kulħadd bil-modell tiegħu. Sinjura Ċantar, bonġu, l-għażla tiegħek għal Kejli. Bonġu. Our Lady Immaculate School għal Kejli, thank you very much, Sinjura ġadet tajba. U f'dak l-ewwel kuntatti qed tibda bil-mod il-mod timbena din ir-relazzjoni. Huma stess ħajjgħidulkom x'inhu maċ-channels ta' komunikazzjoni li huma qed joffrulkom. Bonġu Sinjura Bezzina, l-għażla tiegħek għal LMA, please. Sacred Heart għal LMA, thank you very much, Sinjura ġadet tajba. Skużawni. U aħtfuhom l-opportunitajiet illi jagħtukom l-iskola, jekk jagħtukom ċans għal Parents Evening, għal Parents Day, ġili jkunu physical minn mindu kellna l-COVID skoprejna l-konvenjenza wkoll ta' online u anke ġenituri apprezzaw li xi skejjel joffru l-fakultà illi joħud minn dawn il-laqat, dawn encounters, isiru anke online għax jippermettulkom illi anke bekk ma tħarbtux ġurnata lif imma tkunu tistgħu kemm tiġġembu ftit f'xi ħin waqt il-ġurnata tax-xogħol tagħkom tkunu tistgħu tagħmlu l-laqgħa mal-għalliema waqt an online session, però dik ivarja minn skola l-oħra, aħtfuhom l-opportunitajiet. Kull fejn ikolkom ċans. Turu l-preżenza tagħkom fl-iskola, tibnu relazzjoni, siru tafu lin-nies, siru jafu lilkom. Tħallu lil bintkom tara lilkom tieħdu interess fil-ħajja tagħha. Kemm huma affarijiet importanti ħafna. Tgħidli ma jien m'għandix nagħmel, mhix kulħadd għandu x'jagħmel, tittażel il-prijoritajiet x'inhuma fil-ħajja tiegħek. Aħna rridu nfakru xulxin ta' l-aħwa. Naħdmu u ma rridx nimminimizza x-xogħol għax ix-xogħol kif qed ftit ilu huwa l-imħabba fit-twettieq, imma fl-istess ħin naħdmu biex ngħixu. Mhux ngħixu biex naħdmu, u ejja nibqgħu naraw il-prijoritajiet kif huma. Il-ħidma vera hija parti importanti minn ħajjitna, hija parti mill-fulfillment tagħna bħala individwi wkoll. Inħossi li hija parti mill-missjoni tiegħi personalment ukoll, is-servizzi li nagħti fil-qasam tiegħi. Imma ma jfissirx li mbagħad ma nibqax inżomm il-prijoritajiet kemm jista' jkun f'posthom u jekk naf li jien responsabbli wkoll minn żewġ tuliet. Irrid nara jew wilt għandi kemm għandi, irrid nara li nipprova mill-aħjar li nista' niddedika l-ħin lill-uliet ukoll għax jien missierhom, m'hemmx missier ieħor, jien ommhom fil-każ ta' min homhom, ma nistgħux ngħaddu dik lil ħadd ieħor. Allura l-itfal tagħna jaraw anke jekk ħamorru tagħna nisimgħu proset ta' kemm sejra tajjeb, kemm brava, kemm hija. Ma jimpurtax, ma qed tieħu pjaċir intu wkoll, ngħidu kif inhi. Ma tistax tkun taf x'ħadd tisma', jista' jkun li tisma' affarijiet illi ma kontx qed tistenna wkoll u tajjeb illi nisimgħuhom, ejja ma ninsewx illi aħna illu liedna nafuhom minn perspettiva partikolari. Ħadd ieħor ikun jafhom minn perspettiva oħra u l-fatt li nisimgħu l-ħadd ieħor jitkellem magħna dwar uliedna jgħinuna nifhmu aktar b'mod sħiħ, qatt ma nkunu nafuhom b'mod sħiħ kompletament illu liedna. Qasam tal-psikoloġija dik, il-ġoħari window għal min ġieli studja. Għax qasli nafusna parti minnha ma nkunu nafuha kompletament u dejjem nippruvaw niskopruha, aħseb wara lill-oħrajn. Però aktar ma jkollna ċans li nisimgħu anke l-għalliema l-edukaturi illi jmissu ma' uliedna. Ikellmuna dwarhom qed nikkonfermaw ċertu aspetti, qed niskopru aspetti ġodda. Mela ejja ma mmorrux mill-ewwel ċerti li nafu kollox dwar it-tfal tagħna, jista' jkun, ma jista' jkun li ħaniskopru affarijiet. Imma aktar minn hekk nisħaq ħafna il-fatt li tfal jarawna ikunu eċitati, wkoll jiġifieri, imma l-fatt li jarawna qed nieħdu interess waqafna mir-rutina tagħna u jkunu jafu li aħna impenjati fil-ħajja tagħna biex iddedikajna dak il-mument għalihom morna l-iskola tajna mal-għalliema japprezzawha ħafna. Sewa wisq. Thank you very much, thank you very much, thank you. Mela qed jgħidu li diħel sa Father Mark
bit-telefonata qed nifhem tas-Sinjura Xkembri għax ma stajniex naqbduha minn fuq il-linja l-oħra għalhekk ħanpoġġu lis-Sinjura fuq speakerphone, ġa qiegħda fuq speakerphone is-Sinjura. Bonġu, Sinjura Xkembri, nitolbok tgħidilna l-għażla tiegħek għal Hayley, please. St. Dorothy Slema, please. St. Dorothy Slema għal Hayley. Thank you very much, Sinjura, komplanta ġodda tajba. Thank you very much. Bye, thank you, good day. U kif qed taraw dak huwa l-mod li aħna nagħmlu meta jkollna xi diffikultà biex inkunu nistgħu naqbdukom through the landline u jkollna bżonn naċċessawkom through the mobile phone line illi ma jkunx jista' jiġi moddi li allura ikollu jidħol hawnhekk xi ħadd mill-kollegi Fader Marko fil-fatt il-head tas-seminarju. Is-Sur Farrugia, bonġu, l-għażla tiegħek għal Chloe, please, bonġu. St. Joseph Paula għal Chloe, grazzi ħafna u l-kumplenta ġed tajba. Ħajkolli niskuża ruħi u nuża ftit ta' tixju, fimni, aħjar hekk milli jar sewwa, ġifieri nippreferi taraw nuża tixju, nimmaġina intom ukoll tużaw it-tixju, ġifieri imma nistax nagħmel mod ieħor, skużawni, illi kolli nagħmel hawnhekk. Però iċ-ċirkustanzi llum hekk jitolbu. Sew. Mela, li kont qed ngħidilkom sewa, bonġu, Sinjura Pullo, l-għażla tiegħek għal Katie, please. Sacred Heart Arcade, thank you very much, Sinjura ġodda tajba. Thank you. Jottal kwalunkwe attività. Isni qed naċċenna ftit iktar għal Parents Days jew Parents Evenings u hekk, però jkun hemm ħafna attivitajiet oħra. Nifhem u minix qed nippretendi li dejjem tagħmlulkom infushom disponibbli għal kull attività li tiġi organizzata. Bonġu, Sinjura Taljana, l-għażla tiegħek għal Fejt, please. Bonġu. St. John Antid Gudja, thank you very much, ġata tajba. Minix se nkun daqshekk preżuntus li nistenna dak kollu minnkom imma għax naf li hemm xi skejjel li vera jorganizzaw ħafna attivitajiet u tista' toqgħod sejjer ħin kollu. Però sibu bilanċ li ninvolvu ruħna. Bonġu, Signora Camilleri, l-għażla tiegħek għal Eve, please. Bonġu. Sacred Heart għal Eve, thank you very much, Signora. U fejn nikolkom il-possibilità naf li f'ħafna skejjel, mhux bil-fors f'kulħadd, imma f'ħafna skejjel, anka tinvolvu ruħkom in parent-teacher associations or parent associations, something of the sort. Please, come forward. Bonġu, Signora Borġ, l-għażla tiegħek għal Emma, please. No choice, sewa wiz. Thank you very much, Signora ġata tajba. Bye, thank you. Skużawni. Sewa, mhux dejjem ikun hemm ħafna konkurrenza. Bonġu, Signora Sammut, l-għażla tiegħek għal Angela Hope, please. Sacred Heart għal Angela Hope. Thank you very much, Signora ġata tajba. Mhux dejjem ikun hemm daqshekk konkurrenza u nifhem li għalax kulħadd illum impenjat b'ħafna affarijiet u jgħidlek mhux bil-fors għandi ċans biex noqgħod niltaqgħu nagħmel, però min jista' napprezzaw ħafna għax tkunu qed tgħinu lill-iskola l-komunità, tkunu qed tgħinu in democratizing more anke l-proċessi tal-iskola biex anke kemm jista' jkun inħeġġu anke lill-iskejjel li daw it-tip ta' strutturi. Bonġu, Signora Xiberras, l-għażla tiegħek għal Ġulja, please. St. John Antid għal Ġulja, thank you very much, Signora ġadat tajba. Biex kemm jista' jkun anke daw il-gruppi, ma jkunux gruppi għal fundraising biss li huwa importanti u nagħmluhom, ma li jkunu gruppi li fihom jiġu mitħatta wkoll diskussi policies li l-iskola tkun qed tadotta, xi sitwazzjonijiet li jkun qegħdin jiżviluppaw. Bonġu, Signora Grixti, l-għażla tiegħek għal Najel, please. Bonġu. St. Joseph Slima Najel, thank you very much, Signora ġadat tajba. Imma barra minn hekk, mill-esperjenza tiegħi jiena wkoll kont għamilt xi żmien fejn offrejt is-servizzi tiegħi bħala ġenitur. Bonġu iva, Sinjura, għadha miegħi bħalissa ta' Sinjura Kaċċattolo, l-għażla tiegħek għal Soleil, please, no problem at all. L-għażla tiegħek għal Soleil, please. No choice għal Soleil, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Ta' kemm infakkarkom biex ma titfixlux. Telefonati 2 ikolkom sakemm ma taqx il-linja, telefonati 2 ikolkom l-ewwel waħda li fiha xi ħadd mill-kollegi jispjegalkom x'għażliet ikun hemm available at that point in time and you make express your choice. Waħda, jaqtaw, wara ftit minuti jerġgħu iċemplulkom tkun it-tieni u l-aħħar telefonata
jitolbukom biex tikkonfermaw dik l-istess għażla li tkunu għamiltu u fil-pront jaddukom miegħi hawnhekk fl-studios through the earpiece biex nagħmlu din l-għażla. Kif ħajjiġri bħalissa? Bonġu, Sinjura Xkembri, l-għażla tiegħek għal Aisha, please. No choice għal Aisha, ġira tajba, Sinjura. Sewa. Ta' qed ngħidilkom jiena wkoll kont offrejt is-servizzi tiegħi bħala ġenitur. Kien għadu żmien meta naħseb dak iż-żmien kont għadni naħseb jew assistent kap ta' skola. Bonġu, Sinjura Dimek, l-għażla tiegħek għal Ġulja, please. Bonġu, Sacred Heart għal Ġulja, grazzi ħafna, ġata tajba. Kelli ftit iktar ħin available li stajt niddedika għal dan tip ta' kontribut, però nassikurakom li kienet anka esperjenza għalija. Bonġu, Sinjora Farrugia, l-għażla tiegħek għal Amy, please, bonġu. Sacred Heart għal Amy, grazzi ħafna, ġata tajba. Kienet esperjenza kolli li nħossa kabritni. Tik opportunità ġdida li tiltaqa' anke ma' ġenituri oħrajn, tiltaqa' ma' edukaturi oħrajn. Qed tħares lejn l-affarijiet minn angoli u perspettivi differenti. Tejna nikbronka bħala persuni u bħala soċjetà in ġenerali. So please, do come forward jekk għandkom l-opportunitajiet offruti lilkom għandkom iċ-ċans. Sinjura jew Sur Zammit. Is-Sur Zammit, bonġu. L-għażla tiegħek għal Jiva, please, bonġu. Our Lady Immaculate School għal Jiva. Grazzi ħafna ġada tajba, ta' grazzi. Bye. Aktar minn dak imbagħad, kemm importanti li din ir-relazzjoni nkomplu nrawmuha anke f'mument fejn forsi jekk jalla ma tiġrix, però konvinti li minn dan nies kollha li qegħdin isegwu llum żgur ħajkun hemm xi ħadd minnkom li ħajġi mument fejn ikun hemm xi ftit ta' disgwit daqsxejn m'aħniex naqblu eżatt mal-affarijiet. Bonġu, Sinjura Ċantar, l-għażla tiegħek għal Anna, please. Sacred Heart għal Anna, thank you very much, Sinjura. Ġoda tajba u qed jgħidu li fil-fatt li b'dik l-għażla għalana għalaqna wkoll lil Sacred Heart hekk kif telat fil-fatt l-screen li fiha għandna tfal kollha reġistrati hawnhekk ħanaqrihomkom waħda wara l-oħra. Ma dawn huma tfal reġistrati llum f'Sacred Heart College. Azzoppardi Katrina, Bonnici Raela, Xikluna Emilia Julian, Spiteri Alice, Engere Stella, Mitrovic Nina, Borch Kathleen, Eiber Nora, Vassallo Diane Adriana, Tanti Elisa, Vella Martina, Vella D'Alfonso Eva Rose, Portelli Emma Charlotte, Borch Anna, Karwana Elisa, Mikallef Elena, Camilleria Gius de Celis Laura, Grek Giulia, Abdilla Ingwanes Alessia, Falzon Sophie, De Giorgio Caitlin, Manjon Mattea, Gatċikluna Faith, Paċ Lea, Xwirep Elisa, Camilleri Vidal Eve, Azzopardi Fatima, Azzopardi Ivy, Stivala Elena, Xkembri Kate, Bonello Raquel, Capitta Grungo Nina, Karwana Anna, Paċ Chloe, Bezzina Ella May, Pulo Katie, Camilleri Eve, Sammut Angela Hope, Dimek Julia, Farrugia Amy, Ċantar, Anna u Bekk għalaqna fil-fatt mill-Sacred Heart School. Skużawni. U nistgħu nkomplu bit-taħdita u r-reġistrazzjonijiet. Imma rrid niftakar fejn ħallejtuni, xejn sakemm moħħi jerġa' jaqbad jippikja minn fejn kont laqtkom. Sur Mifsud, bonġu, għaddawk miegħi teġa bonġu, l-għażla tiegħek għal Dominik u ma sewwa kont qed tifhem mill dak li l-ħadd smajtek tgħid. L-għażla tiegħek għal Dominik, please. Iva. Tajjeb ħafna Sur Mifsud, ta' grazzi ġada tajba. Sewwa. Mela. Skużawni għax ma nafxux qed ikellmuna l-kollegi. Olis, Iva, Our Lady Immaculate School, le? Mhux hekk, sewwa, Iva.
L-Sur mifsut Our Lady Immaculate School ħadna nota tajba nikkonfermaw. Sewa wis. Okay. Mela. Bonġu. Bonġu, Signora Aquilina, l-għazda tijak għal-Kate Laurent, please. St. Francis imsida għal-Kate Laurent, thank you very much, Signora ġadat tajba. Tajjeb, tfixkilt ma nafx fejn ħallejtkom l-ewwel, però ħankun qed naqbad minn tema għall-oħra. Iva, issa ftakart. Signora Camilleri Rapinet, l-għażla tiegħek għal Eve, please, bonġu. St. Joseph Slima għal Eve, thank you very much, Signora ġadat tajba. Sewa. Kont qed ngħidilkom li mill-kwantità ta' nies li għandna illum konvinti li xi ħadd se jkun hemm xi darba biss illi jkun hemm xi ftit nuqqas taqbil ma' dak li qed jiġi fin-naħa tal-iskola. Sinjura Fenek, l-għażla tiegħek għal Nora, please. Bonġu. St. Dorothy Slima għal Nora, thank you very much, Sinjora ġadat tajba. Hija naturali li ħajkun hemm mument fejn mhux bil-fors se joġobna 100% l-għażliet li tkun qed tagħmel skola partikolari. Aħna kollha kemm aħna għandna preferenzi tagħna, l-istili tagħna u l-istess anke min ikun qed imexxi l-iskejjel u l-iskejjel huma nfushom. Ġi ħajkun hemm mumenti fejn mhux bil-fors ħanaqblu dejjem. Bonġu, Sinjura Kutajjar, l-għażla tiegħek għal-Emma, please. Our Lady Immaculate School għal-Emma, thank you very much, Sinjura ġadat tajba. Qabel ma jibdew ftit il-livelli ta' nuqqas taqbil neskalawhom tajjeb illi aħna narfu ftit inkunu relattivi fuq l-issues li nkun qegħdin niddiskutu jekk ikunu. Bonġu, Sinjora Sparandejo, l-għażla tiegħek għal-Nelly, please. St. Joseph Slima Nelly, thank you very much, Signor ġadat tajba. Bye, thanks. Good day. Bye, thank you. Sewa jekk ikunu affarijiet illi mhumiex affarijiet ta' barra minn hawn. Ejja nitalmu naċċettaw ftit l-għażliet li jagħmel ħadd ieħor ukoll u ħallu l-affarijiet illi jkomplu jiżviluppaw. Jista' jkun fil-verità jkun hemm benefiċċji oħrajn aħna mhux qed naraw. Bonġu, Signora Kawki, l-għażla tiegħek għall-Lara, please. St. Francis imsida għall-Lara, thank you very much, Signor ġadat tajba. Bye, thank you. Però jekk naraw li veru hemm bżonn li nesprimu ftit nuqqas taqbil. Tajjeb illi nagħmluh mal-iskola, la id-diffikultà. Bonġu, Signora Formosa, l-għażla tiegħek għal Chanel, please. Our Lady Immaculate School għal Chanel, thank you very much, Signora ġadat tajba. Bye, thank you. Thank you, bye-bye. Inutli noqogħdu ngergru fuq xi chat group, inutli noqogħdu nibatu emails lemmu emails law, qabel ma nkunu bdejna nitkellmu anke mal-iskola. Bonġu, Sinjura Frendo Kumbo, l-għażla tiegħek għal Kristina Valentina, please. Krista Valentina. Our Lady Immaculate School għal Krista, thank you very much, Sinjura ġadat tajba, bye-bye. Thank you, nittamaw li ma jdumx, thank you. Bye, good day. Thank you. Sewa xi drabi insebuna komdi ħasra noqogħdu ingegru lemmu law u ma nitkellmux mal-persuni konċernati. Sewa importanti illi id-dialogu irid ikun mod miftuħ, speċjalment meta jkun hemm xi daqsxejn ta' diffikultà. Tajjeb li dak id-dialogu anke meta hemm diffikultà ikun wieħed rispettuż. Tagħmel id-differenza kollha. Unku qed inkellimkom hekk kemmnuni għax tifmu fir-rwol tiegħi sfortunatament ma wiċċi ma jiġux il-ħafna affarijiet sbieħ li jiġru kuljum. Dawk ġieli jkolli ftit opportunità induq ftit minnhom, imma ħafna drabi jiġu quddiem wiċċi l-affarijiet li ma jkunux qegħdin jispiċċaw. Tajjeb allura b'xi mod ikollna nimmedjaw ħalli nirriżolvu xi naqraw. Jaħasra nirrealizza li ħafna drabi kull ma nkunu rridu nippreżentaw l-istess ħsieb, imma b'mod aktar rispettuż lejn xulxin. Minn kull naħa, ġifieri xi kultant dan kollha bnedmin, xi kultant anke l-iskola, xi kultant anke aħna noħorġu isna marelli lesti mill-ewwel biex niġġieldu. Inti tista' tkun assertiv.
Ġifieri tkun ċar f'dawk il huma l-punti tiegħek. Imma tkun respectful ħafna, anzi hekk tfisser li tkun assertive, illi in a very respectful way tmur bil-pożizzjoni tiegħek imma miftuħ biex tisma' l-pożizzjoni l-oħra wkoll. U dak li nħeġġeġ ħafna. Qudiemkom għandkom professjonisti li qed jagħmlu l-almu tagħhom biex joffru l-aħjar servizz lill-uliedna. Għandkom professjonisti li qed jaffaċċjaw mijiet matul karriera eluf ta' individwi ta' familji. Bonġu, Sinjura Saliba, l-għażla tiegħek għall-kora, please. St. Joseph Paula għall-kora, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba, bye, thank you, bye, good day. U tifmu li jaffaċċaw diversi diffikultajiet u allura rridu kemm jista' jkun nagħmlu ilhom iżjed faċli għalihom għax daw bnedmin ukoll fl-aħħar mill-aħħar. Bonġu, Sinjura Borstanti, l-għażla tiegħek għall-Ruby Ann, please. Our Lady Immaculate School Ruby Ann, thank you very much, Sinjura ġadat tajba. Le m'għandekx għalfej bil-list. Grazzi ħafna, bye, thank you, good day, bye. Once li tkunu kellimtu li mbagħad tista' tkomplu bil-ġurnata tagħkom jekk seguna, imma ma tkomx għalfej. Tistgħu tkomplu bl-affarijiet li għandkom. Sinjura Bela, l-għażla tiegħek għallejha, please. St. John Antid Gudja, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba, bye, thank you, good day. Għalhekk ejja nżommu quddiem għajnejna, apparti l-fatt li huma professjonisti. Qed joffru servizz qegħdin hemm jaqalgħu lejxin tagħhom huma bnedmin bħalma aħna bnedmin aħna wkoll. Bonġu, Sinjura Zammit, l-għażla tiegħek għal Martina, please. Good morning. St. Dorothy Slim għal Martina. Thank you very much, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you, good day, bye. U fil-waqt li professjoni ta' kulħadd jibqa' jżomma jipprova jagħmel l-almu tiegħu, imma dik daqsxejn ta' ħafsa fl-istonku kulħadd iħossha jekk l-ewwel ħaġa mill-ewwel ħadd irrambani. Bla ma rrid, all right, I will try to contain myself. Imma xi ftit daqsxejn ta' tqanqil ħajibda jkolli jiena wkoll, ġifieri ejja nippruvaw ngħinu lil nfusna anke f'mumenti daqsxejn delikati. Bonġu, Sinjura Sammut, l-għażla tiegħek għal Ħanna, please. St. Francis Imsida għal Ħanna, thank you very much, Sinjura ġadat tajba, bye, good day. Thank you, bye. Ġifieri nappella ħafna għal prudenza meta aħna niġu biex nersqu lejn l-iskola b'ċertu aspettattivi. Jekk niġu mbagħad li vera baqa' dak id-dialogu ma wassalna mkienu nħossu li għandna bżonn ftit iktar assistenza, bonġu, Sinjura Bela, l-għażla tiegħek għal Kejli, please. St. John Antid il-Gudja, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba, bye, good day, thank you, bye. Hemmhekk iva fejn tistgħu tirrikorru tirreferu anke għalina għas-Segretarjat Edukazzjoni Kattolika illi. Sinjura Carbonaro, bonġu, l-għażla tiegħek għal Mija, please, bonġu. St. John Antid Gudja għal Mija, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba, bye, thank you, good day, bye. U bħala segretarjat aħna se nippruvaw nassistukom billi nimmedjaw ma l-iskola. Xorta waħda, ovvjament, se mmorru lura l-iskola u naħseb hawnhekk nieħu spunt biex nispjegalkom għax jista' jkun illi fil-komunità Maltija għalkemm aħna familjari ħafna ma l-iskejjel ta' Knisja, numru minna trabbew fihom u anke għal dawk li le nafu in ġenerali dwarhom, però ma nafux eżatt ċertu teknikalitajiet li tajjeb li tkunu marfa issa li intom ħatkunu ġenituri ta' tfal li qed jattendu ġewwa skola ta' Knisja. Mela aħna bħala settur, it-tieni l-ikbar settur edukattiv Malta, l-ikbar settur huwa dak tal-Istat tal-Gvern joffru l-iskejjel tal-Gvern, hemmhekk jikkejterja jiswa 60% tal-student population li għandna f'Malta in compulsory education. Imbagħad hemm is-settur tagħna tal-Knisja illi jikkejterja bejwet wara 30%, I'm approximating, okay? Ġifieri hemm ftit differenzi mhux eżatt hekk. Mbagħad hemm is-settur indipendenti li huwa settur iżgħar li jikkejterja iswa l-10%. Fil-verità, l-indipendenti l kiber ftit iktar, qed jikkejterja xi 11-12% if I'm not mistaken, aħna qegħdin xi ftit inqas qegħdin xi 28%, l-istat più o meno baqa' isu fejn kien. Imma ishom dawk huma l-proporzjonijiet illi għandna bħala tfal, bħala setturi. So, as a sector, we are quite large. Aħna għandna ma' 3500 impjegat fl-iskejjel ta' Knisja kollha mxerdin f'55 skola taħt it-tmexxija ta' 45 kap ta' skola differenti għax hemm minnhom illi għandhom
iktar minn skola waħda ta' tmexxija tal-istess kap biex jikkejterjaw għal madwar 17,000 xi 16,800 xi ħaġa xi 16,800 student illi għandna fl-iskejjel kollha tagħna. So we are, yes, one sector. And when we say we are one sector, xi jfisser? Ifisser li hemm ċertu elementi li jġibuna flimkien. Li huma dawn. Is-Sinjura Sultana Middleton, bonġu la satija għal Soleil, please. St. Joseph Slima għal Soleil, grazzi ħafna Sinjura ġodda tajba, by good day. L-ewwel u qabel kollox bħala element ewlieni hemm il-valuri kattoliċi. Huwa litos kattoliku, l-edukazzjoni kattolika illi tiġborna flimkien aħna kollha. Skejjel illi denominazzjoni tagħna huwa dak ta' Roman Catholic Church Schools. Ma jfissirx li naċċettaw biss tfal ta' dik ir-reliġjon. Bonġu, is-Sur Muscat, la sadija Kejli, please. St. Francis imsida l-Kejli, grazzi ħafna, Sur Muscat ġa tajba, bye, thank you. Bye, thank you. Kif tafu, diversi skejjel illum jaċċettaw tfal irrespective of the faith, jekk għandhom ċertifikat ta' mamudija u le, għandna ftit skejjel li għadhom jitolbu li jkunu bil-mamudija. Bonġu, Sinjura Zammit, la zadija Pia Marie, please. St. Joseph Paula Pia Marie, grazzi ħafna Sinjura. Għuġata tajba. Thank you very much, thank you Sinjura. Bye, good day. U qed jgħidu li fil-fatt li b'dik l-għażla għalaqna wkoll lil St. Joseph Paula u kif għamilt ħankompli nagħmel naqralkom l-ismijiet ta' xbejbiet illi għandna reġistrati hawnhekk. Mela, Xerri Elise, Merċi Afejt, Vella Grek Ela, Buġeja Eve, Farrugia Chloe, Saliba Kora, Zammit Pia Marie. U daw kienu il-tfal li ġew reġistrati ġewwa St. Joseph Paula illum. Tajjeb, ma kon ngħidilkom. Għandek the Roman Catholic values bħala l-ewwel element. Sinjura Zara, bonġu la statija għal Gwen, please. Good morning. St. Joseph Slima għal Gwen, thank you very much. Have a nice day, bye, good day, thank you, bye. It-tieni element illi ġibna fl-imkien. Kif tafu tajjeb l-iskejjel bonġu, Sinjura Farrugia, l-għażla tiegħek għal-Leja, please, bonġu. St. Joseph Slima, grazzi ħafna Sinjura, bye, good day. Aħna kollokji li nsejħulhom skejjel tal-Knisja. U bix-skola tal-Knisja tista' tissejjaħ tali, hemm anke proċess għalih illi fil-fatt jitlob. Bonġu, Sinjura Hili, l-għażla tiegħek għal Amelia, please. Bonġu. St. Joseph Slima għal Amelia. Thank you very much, Sinjura ġodda tajba. Bye, good day, thank you. Bye, thanks. Illi titlob illi l-isqof jew l-arċisqof skont iċ-ċirkustanzi ta' djoċesi partikolari irid jirrikonoxxi dik l-iskola bħala tali. Mela fil-każ ta' Malta l-iskejjel ta' Knisja f'Malta daw kollha huma rikonoxxuti mill-arċisqof preżenti u dawk ta' qablu wkoll illi huma jistgħu jissejħu bħala skejjel ta' Knisja. L-istess jiġri fil-każ tal-iskejjel ta' Għawdex fejn hemmhekk l-isqof tewma bħalissa u ta' qablu wkoll. Okay, thank you. Good morning, Mr. Dixon. Your choice for Tamaray, please. St. Francis School imsida for Tamaray. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Bye-bye. Bye. Grazie. Sewa mela it-tieni l-ewwel element illi kollha inħadnu l-istess Roman Catholic values. It-tieni hu li l-iskejjel ta' Knisja kollha huma rikonoxxuti mill-isqof ta' djoċesi rispettiva. Bonġu, Sinjora Xikluna, l-għażla tiegħek għal Nina, please. St. Joseph Slima għal Nina. Thank you very much, Sinjora ġodda tajba. Bye, thank you. Bye. It-tielet element illi back in 1991 kien ġie firmat ftehim importanti ferm. Kien katalist u persuna, figura importanti ħafna l-Arċisqof Merċiqa ta' iż-żmien. Bonġu, Sur Grek, l-għażla tiegħek għal Emma, please, bonġu. St. Francis imsida għal Emma, grazzi ħafna Sur Grek, ġodda tajba. Bye, thank you, bye-bye.
dak iż-żmien kien ġie ffirmat ftehim bejn ir-Repubblika ta' Malta u s-Santa Sede ġifieri bejn stat u stat. Fejn kien ġie deċiż illi l-Knisja f'Malta ser tkun qed tagħti diversi proprjetajiet lill-istat u beħlas, qed nispjegalkom, is-Sinjura Herrera, bonġu, l-għażla tiegħek għal Milen Sophie, please. Our Lady Immaculate School għal Milen Sophie. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you, good day, bye-bye. In exchange għal dik il-proprjetà li kien ingħata l-istat beħlas għal dik il-proprjetà, l-istat kien ikkommetta ruħu li jibqa' jagħti reimbursement tas-salarji tal-basic operational human resources required biex tmexxi l-iskejjel ta' Knisja. Bonġu, Sinjora Tabone, l-għażla tiegħek għal Keżaja? Ħalli ngħid Keżaja sewwa. Sewwa l-għażla tiegħek, please. No choice għal Keżaja. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, good day, thank you. Sewwa, il jagħti reimbursement mela for the basic operational human resources required biex immexxu l-iskejjel ta' Knisja, jagħti wkoll 10% over and above that for general expenses li jgħinu biex inlaħqu ma' xi spejjeż però li mhumiex biżżejjed biex inkopru l-upkeep tal-iskola kontijiet u hekk li jkun hemm bżonn. Bonġu, Sur Gallia Cortis, l-għażla tiegħek għal Mattea, please. Bonġu. Our Lady Immaculate School għal Mattea, grazzi ħafna Sur Gallia Cortis, ġata tajba. Bye, thank you, good day. Bħala parti minn dan il-ftehim ukoll, u fil-fatt kien il-biraħ kien hemm xi ħadd minnkom illi għamel mistoqsija relatata, kien ġi maqbul l-iskejjel tal-Knisja. Bonġu, Sinjura Kalleja, l-għażla tiegħek għal Leja Fej, please. Our Lady Immaculate School għal Leja Fej, grazzi ħafna, Sinjura. Komplimenti ġata tajba, bye-bye, thank you. Bħala parti minn dak il-ftehim kien ġi maqbul l-iskejjel tal-Knisja ma jibqawx fi paying schools imma jżommu dritt li jistgħu jitolbu donazzjonijiet. Tgħidlu ejja jien imma tilab daqsxejn bid-diskors ta' is-Sinjura Dimek, bonġu, l-għażla tiegħek għal Nina, bonġu. Bonġu. Our Lady Immaculate School għal Nina, grazzi ħafna Sinjura Dimek, grazzi ġanet tajba, bye, thank you. Għaxxejn, assigurakom, hemm differenza radikali bejn a fee paying school u skola li titlob donazzjonijiet. Sew fl-ammonti u kif ukoll fil-modalità. Skola li qed titlob donazzjoni qed tgħidlek ismani, jiena biex inkun nista' nżomm din l-iskola, għandi l-gvern qed jassistini billi jagħti reimbursement tal-maġġoranza tas-salarji li għandi bżonn inħaddem, imma irrid nara li nżomm il-binja tajba, irrid nara li nżid u ntejjeb l-riżorsi li għandi. Bonġi, Sur Tabone, l-għażla tiegħek għal Fejt, please. Our Lady Immaculate School għal Fejt, grazzi ħafna Sur Tabone, ġada tajba, bye-bye, thank you. Għanna frasna tal-proġetti, għanna daw il-kontijiet, għanna daw l-ispejjeż. Għanna da' stant tfal, nitolbukom tgħinuna, ħafna drabitukom iċ-ċans li tagħmlu dak id-division, le? U kif spjegajt il-bieraħ m'għandi diffikultà ta' xejn hawnhekk nerġa' nikkonferma illi sal-lum l-ammont l-iktar li naf illi jintalab bħala donazzjoni mill-iskejjel ta' Knisja huwa 600 fis-sena, 600 euro fis-sena s'issa. Meta tafu tajjeb illi meta dan paragonat ma' a fee-paying independent school locally illi m'għandhomx ir-reimbursement tas-salarji tal-għalliema, allura li bil-fors irridu jitolbu ħlas miżjud biex ikunu jistgħu iħallsu lill-għalliema u l-riżorsi umani kollha li għandhom huwa ferm aktar minn dak. So there is a major difference in quantity, but there is also a difference in the modality. Għandek skejjel minn tagħna illi jitolbukom, illi ħajħeġġukom, għandek skejjel minn tagħna illi laqqas se jħeġġukom biex tagħtu xi donazzjonijiet u ħaħluha kompletament fid-diskrezzjoni tagħna. Irrispettivament mit-tnejn jekk jitolbukom jew le, l-iskejjel kollha tagħna huma obbligati li fl-aħħar mill-aħħar jekk inti ċ-ċirkustanzi tiegħek ma jippermettux li tgħin, xorta t-tifel tiegħek jew t-tifla tiegħek tibqa' fl-iskola tagħna. Bonġu, Sinjora Carbonaro, roża tiegħek għal-nija. Our Lady Immaculate School, grazzi ħafna Sinjura ġata tajba. Bye, thank you, good day, bye-bye. So there is a major difference bejn li ngħidu donazzjoni and fee paying. Id-donazzjoni m'għandix taqsam jekk it-tifel jew t-tifla tiegħek f'dal-każ tibqax jew le fl-iskola, ovvja li iva, m'għandux jaqsam xejn. Hekk tkun in a private institution illi tistrieħ fuq dak il-tuition fees, tifhmu tajjeb illi ma jkunux jistgħu jibqgħu servizz jekk ma tkunux qed tħallsu l-miżati neċessarji. So there are major differences. Mela,
biex inkompli miexi ta' fuq l-elementi li jiġbruna fl-imkien bħala settura x'issa ħaniġi għal differenza partikolari li mhux ħafna jifmuha. Il-Roman Catholic Values, il-fatt li l-isfijiet jirrikonoxxu lill-iskejjel bħala skejjel ta' Knisja, il-ftehim tan-91 illi jġibna fl-imkien għalhekk is-segretarjat huwa dak imbagħad l-organu prinċipali hemmhekk fejn jiena direttur ġenerali, flimkien ma' sħabi, ma nagħmilx xejn waħdi, dejjem bla ta' tant kollegi, nkunu qegħdin nidħlu bħala intermedjari bejn l-istat u l-iskejjel anke għal fondi kbar illi jgħaddu mill-istat għall-iskejjel ta' Knisja biex nkunu nistgħu nofrulkom is-servizz. Jifda l-element ir-raba' wieħed fil-fatt li forsi tal-aħħar qed tisimgħu aktar dwaru mħabba d-diskussjonijiet li hemm għaddejja illi huwa l-ftehim settorjali partikolarment dak ma jeżistix biss dak imma partikolarment dak marbut mal-gradi tal-edukaturi. Dak li huwa affirmat mal-Malta Union of Teachers. Bonġu, Signora Antiniolo, please. Bonġu, Lazla Chloe, please. St. Joseph Slima Chloe, thank you very much, Signora Ġodha Tajba. Bye. Good day, thank you, bye-bye. Il-ftehim tal-edukaturi isir b'mod kollettiv. Allura għalkemm aħna għandna diversi skejjel, anka bl-oriġini tiegħu mal-ftehim tan-91 kienu ġew garantiti illi l-impjegati fl-iskejjel tal-Knisja jkollhom l-istess kundizzjonijiet qed par ma' dawk li huma tal-Istat. U hemmhekk tifhmu aktar anke ċertu rabtiet u ċertu diskorsi tisimgħu in the public domain, illi l-ftehim li bħalissa qed jiġi diskuss bejn l-Istat u l-MUT ikollu impatt dirett fuq il-mod kif joperaw l-iskejjel tal-Knisja u l-packages li jkollhom l-impjegati tagħna għax huma prattikament identiċi. Kull ma jkollna ftit spazju ta' flessibilità fejn il-karattru tagħna u aspetti dwar l-assessjar. Bonġu, Sinjura Mifsud, l-għażla tiegħek għal May, please. Bonġu. St. Dorothy Slima l May, grazzi Sinjura Ġodha Tajba. Bye, thank you. Bye-bye. U kif ħeġġeġ l-aħħar darba ħeġġeġ illum. Smajna l-weekend li għadda u ħankomplu nisimgħu milli informat anke marġajt li ġejjin dwar it-taħdidiet li għaddejjin bejn il-Gvern bħalissa u l-MUT dwar dan il-ftehim. Ejja nifhmu illi l-kliem tagħna wkoll ħalli impatt u ejja ngħinu lil partijiet biex kemm jista' jkun f'mumenti sensittivi bħal dawn u mhijiex faċli. Ikun hemm ħafna pressures fuq il-partijiet kollha biex jippruvaw kulħadd iġib l-aħjar mill-perspettivi differenti tiegħu. Bonġu, Sinjura Sakko, l-għażla tiegħek għall-Krista, please. St. John Antida għall-Krista, grazzi ħafna Sinjura Ġodha Tajba. Bye, thank you. Għalhekk nappella ta' li anke aħna meta nkun qegħdin nikkummentaw noqogħdu attenti, għax hemm persuni wara dan kollu, fl-aħħar mill-aħħar hemm persuni kulħadd għandu responsabbiltajiet tiegħu u hekk imma fl-aħħar mill-aħħar qed jagħmlu l-almu tagħhom biex jippruvaw jagħtu l-aħjar mill-perspettiva differenti li huma qegħdin fihom. Iva l-persuni għandhom jinżammu accountable għal dak li huma jagħmlu imma tajjeb illi ngħinu fil-proċessi sensittivi bħal dawk. Ma dawk kienu l-erba' elementi li jġibuna flimkien. Il-valuri tal-Knisja Rumana Kattolika, l-isfijiet li jirkonoxxu l-iskejjel bħala skejjel ta' Knisja, l-ftehim seminali tan-1991, il-ftehim kollettiv mal-għalliema. Dawn l-affarijiet iġibuna flimkien bħala settur. Però kull skola tal-Knisja u s-segretarjat jibqgħu kollha entitajiet legali separati waħda mill-oħra. Maħniex entità waħda legali b'identità waħda. Għandna identitajiet legali separati waħda mill-oħra. U għalhekk l-iskola għandha ċerta awtonomija u għalhekk l-iskola tingaġġa lill-impjegati tagħha u huwa għalhekk l-iskola u jiena niddjalogaw bħala kollegi. Ħanitkellem bil-Malti sempliċi. Jien ma nikmanda lil ħadd. Jiena Sinjora Buġejja, l-għażla tiegħek għal-Eli, please. Bonġu. St. Joseph Slima għal-Eli. Grazzi ħafna, Sinjura Ġodha Tajba. Bye. Thank you, bye-bye, good day. Sinjura Xiberraz, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Emma, please. Bonġu. Our Lady Immaculate School għal-Emma. Grazzi ħafna, Sinjura Ġodha Tajba. Bye, thank you. Bye. Sewa wis. Nistgħu nkomplu. Għalhekk
ejja nkunu ċari, meta qed ngħid nikmanda qed nuża dak id-diskors biex niftehmu. Jiena mhux l-istil tiegħi jiena għalija tmexxija hija qadi mhijiex kmandi, imma ikun hemm min jaħseb illi forsi jiena id-Direttur Ġenerali s-Segretarjat jiena nista' ngħid lil kap tal-iskola x'għandu jagħmel ħaġa oħra. Erħiela li anke bi prinċipju jien ma nħoss illi għandu qatt ikun hekk. Anke meta kont naħdem f'settur ieħor xorta waħda nħoss li irid ikun hemm dialogu qed imexxi l-iskola u jaf l-aħjar. Imma aktar u iktar jiena legalment preklusa għaż nista' niddetta x'għandu jagħmel kap ta' skola. Bonġu, is-Sinjura ta' Bonemallija l-għażla tiegħek għal Jolene, please. Our Lady Immaculate School għal Jolene. Grazzi ħafna, Sinjura, ġada tajba. Bye, thank you. Jiena legalment ma nistax jiena jew kwalunkwa kollega ieħor fis-segretarjat jew min ikun fir-rwoli tagħna. Bonġu, Sinjura Mamo, l-għażla tiegħek għal Emma, please. Good morning. Bonġu. No choice għal Emma. Grazzi ħafna, Sinjura, ġada tajba. Bye, thank you. Bye, thank you, bye. U dan qed ngħidu invista ta' dak li kont qed ngħid aktar kmieni qabel ma qbad dan id-dialogu marbut ma' xi distingwina bħala skel ta' knisja x'ġibna flimkien u x'inhi din ir-realtà legali li rridu nirrispettaw lejn xulxin. Meta konna qegħdin nitkellmu fuq xi disgwit illi forsi jista' jinqala b'mod normali ħafna ma' min qed imexxi forsi l-iskola. Bonġu, Sinjura Xwiere, plaża tiegħek għal Julia May, please. Skużani. St. Joseph Slima għal Julia May. Grazzi ħafna, Sinjura, ġata tajba. Bye, thank you, good day. U qed jgħidu li fil-fatt li b'dik l-għażla għalaqna wkoll lil St. Joseph Slima iva nista' naqralkom ir-reġistrazzjonijiet tal-lum għal din l-iskola. Gawċi Sofija, Sammut Fleċe Mija, Ketkuti Adriana, Castillo Ela, Karagoz Merkan Eileen, jidilli kienet miktuba mek kien hemm xi simbolu li ġin ara jisu question mark. Grixti Nail, Niv naħseb l-aħħar darba qaluli, jew Nael ma minix ċert. Camilleri Rapinet Eve, Sparandeo Nelly, Sultana Middleton Soleil, Zara Gwen, Farrugia Lea, Healy Amelia, Xikluna Nina, Antiniolo Chloe, Buġeja Eli, Xwireb Julia May, daw kienu tfajliet żgħar tfal. Sissa nistgħu nsejħulhom, sa fejn nistgħu nsejħulhom tfal nsejħulhom, bad nsejħulhom x'bejbiet. Illi ġew reġistrati fil-fatt St. Joseph Slima li kienet skola oħra li għalqet ukoll. Bonġu, Sinjura Gallia Cavallaro, l-għażla tiegħek għal Joy, please. Bonġu, l-għażla tiegħek għal Joy, please. St. John Antit Gudja, grazzi ħafna, Sinjura, ġata tajba. Tanti ieħor, grazzi, bye, thank you. U anka hemmhekk St. Joseph Gudja jidher li iva għalaqna wkoll dik l-iskola. Mela, naqralkom ir-reġistrazzjonijiet għal St. John Antit il-Gudja. Kawki Emilia, Vella Skyle, Taljana Faith, Xiberaz Giulia, Abela Lea, Abela Kayli, Carbonaro Mia, Sacco Krista, Gallia Cavallaro Joy. U bekk għalaqna naħseb il-5 minix qed insomm il-kont sewwa skola imma naħseb aħjar insomma għalaqna skola oħra. Yes, is-Sinjura Bezzina, l-għażla tiegħek għal Emma, please. Our Lady Immaculate School għal Emma. Thank you very much, Sinjura, ġada tajba. Thank you very much, thank you, bye. Sewa wis. Ekku, skużawni, tanku qed nipprova nifoka ftit fuq in-numri. Bonġu, Sinjura Borċ, l-għażla tiegħek għal Lexi, please. Bonġu. St. Dorothy Slima Lexi, thank you very much, Sinjura, ġada tajba. Bye, good day. Bye, thank you. Ta' ġifieri meta ħaniġu f'dak il-mument fejn titolbu l-appoġġ tas-segretarjat u s-segretarjat ħajkun qiegħed hemmhekk għalikom ukoll biex nintervjenu. Imma we tiptoe in very respectfully biex niddialogaw mal-iskola. Bonġu, Sinjura Colombo, l-għażla tiegħek għal Sophie Genui, please. Bonġu. St. Dorothy Slima Sophie, thank you very much, Sinjura, ġada tajba. Bye, good day, thank you.
tistennewniex illi sewax mhux l-istili u l-prinċipju tagħna u kif ukoll għax legalment ma nistgħux nagħmlu għali aħna nidħlu ngħidulhom isma' da mhux sewwa intom qegħdin tagħmlu tidu tagħmlu hekk u hekk. Dak diskors li minn għandna qatt ma ħajkun qiegħed jiġri ċowe. Jiġri hekk f'każ li jkun hemm affarijiet li hemm trespassing ta' regolamenti jew ta' liġijiet, però dawn huma każijiet li ningrazzjaw bambin huma aktar uniċi mill-rari, ġifieri ma jaddulix minn rasi eżempji li ġili kellna nintervjenu għax kien hemm trespassing ta' liġijiet. Ovvjament hemm diversi policies, hemm diversi suġġerimenti li jorbtu ma' liġijiet li aħna naraw li kwaħt josservhom. Bonġu, Sinjura Tanti, l-għażla tiegħek għal-mija, please. St. Francis imsida għal-mija. Thank you very much, Sinjura ġodda tajba. Bye, good day. U qed jgħidu li fil-fatt b'dik l-għażla għalaqna wkoll il-St. Francis imsida mela naqralkom l-ismijiet ta' dawn l-istudenti l-ġodda ta' St. Francis imsida. Aquilina Kate Loren, Kawki Lara, Samut Hana, Muscat Kaylee, Dixon Tamarejbi Zoe, Grek Emma, Tanti Mia, dawk huma it-tfajliet iż-żar tagħna, it-tfal żar li għandna reġistrati issa ġewwa St. Francis imsida. Mela f'każ li jkollkom bżonn l-assistenza tagħna aħna qegħdin hemm u flimkien niddialogaw. Ejja nħeġġu dan id-dialogu. Jekk tiġu għandna qabel ma tmorru l-iskola, aħna nibatukom lura l-iskola, żgur mhux forsi. Jekk tkunu għandi għandi kollegi, tkellmu mal-iskola. Ibdew minn hemmhekk, ejja naraw din nippruvaw nirriżolvuha hemm u mbagħad hekk fil-każ nitkellmu daqsxejn bejnietna. Bonġu Sinjura Tart Montalto, l-għażla tiegħek għal Lucy, please. Thank you very much, Signora. No choice for Lucy. Thank you. Good day. Bye-bye. Bye. Thank you. Grazie ħafna. Bekk naħseb l-aktar affarijiet illi kienu importanti ngħid għazim kunċert li għettilkom għettomkom. Signora Vella, l-għażla tiegħek għal Ġuljana, please. Saint Dorothy Slima għal Ġuljana. Thank you very much, Signora ġodda tajba. Bye. Thank you. Hemm affarijiet oħra li nistraqsam magħkom issa biex anke nifhmu aħjar l-esperjenza edukattiva li wliedna ħajkunu qegħdin jgħaddu minnha fis-snin li ġejjin. Il-bieraħ ma kenniex ċans fil-fatt ukoll nitkellmu. Bonġu, Sinjura Manġon, l-għażla tiegħek għal Juliet, please. Saint Dorothy Steam għal Juliet. Thank you very much, Sinjura ġodda tajba. Bye, good day. Bye. Ma tkellimna xejn il-bieraħ dwar it-trasport. Inħeġġiġkom biex tiggugiljaw ta' Free Transport Scheme Malta, jekk mhux teġa forsi it-tfal qegħdin ġo skola fejn batulkom teġa dawn il-links min ma rċivijiex għax raġuni jew wara iggugiljawha u jitlalkom il-link żgur. Bonġu, Sinjora Saliba Ċappara, l-għażla tiegħek għal Sofija, please. Bonġu. Our Lady Immaculate School għal Sofija. Grazzi ħafna, Sinjora ġodda tajba. Bye, thank you, bye-bye. Itlu ikkugiljaw hemmhekk issa li tkunu għamiltu anke reġistrazzjoni tat-tfal tagħkom u waraw illi kif tinfetaħ il-page ikun hemm parti for state schools u jkun hemm parti non-state schools. Intkom tikklikkjaw fuq dik il-parti hemmhekk għall-church u għall-independent schools hija l-istess l-iskema. Signora Aquilina, bonġu, l-għażla tiegħek għal Raylene, please. Saint Dorothy's Slima Raylene, thank you very much, Signora ġodda tajba. Bye-bye. Bye, thank you. U ibqaw kunu gwidati mbagħad mill-prompts illi jitilgħu fil-website. Bonġu, Signora Camilleri, l-għażla tiegħek għal Greta, please. Saint Francisco Spikwa għal Greta. Grazzi ħafna, Signora ġodda tajba. Bye, thank you, good day. Tagħmela dwar trasport, maġġoranza kbira tal-iskejjel, u naħseb fil-każ tal-iskejjel tal-bniet pratikament nista' ngħid l-iskejjel kollha, u inkluż anke l-Coed, St. Francis jagħtu hekk. L-ebda waħda minnhom ma jieħdu ħsieb it-trasport huma. Qed ngħid hekk għax għandna skola waħda tas-subien li nara tieħu trasport u hemm xi ftit oħra li ġieli jgħinu in the coordination. Imma l-bqija għalhekk ħanejda in general, please, Sinjura Tart, l-għażla tiegħek għal Ela.
Good morning, thank you. Our Lady Immaculate School, tanti ħolli l-ek ġada tajba, bye-bye. Our Lady Immaculate School għal-Ela, thank you. Il-biċċa xogħol ta' trasport hija relazzjoni tagħkom diretta ma' service provider u mhux tru l-iskola u tuħsib li tirreġistraw it-tfal tagħkom hemmhekk u mbagħad tkunu gwidati biex tażlu r-rotta u dawk id-dettalji meħtieġa. Anka fejn jiġi Bonġu, Signora Magrin, grazzi, l-għazda tijak għal-Estel, please, għal-Estel. Our Lady Immaculate School għal-Estel. Grazzi ħafna, Signora ġada tajba, bye-bye, thank you. Anke jkun hemm xi diffikultajiet fuq rotot u mhux rotot jiddispjaċina hemmhekk ma nistgħux nintervjenu aħna nitolbukom biex tiddialogaw ma' service provider rispettiv fil-fatt. F'każ li jkun hemm sitwazzjonijiet fejn ikun hemm beda trasport ġifieri tfal tagħkom dew jattendu jkun hemm xi diffikultà tkun qalet ta' imġieba bejn tfal u oħrajn, hemmhekk ikun hemm bżonn iva tkellmu mal-iskola. Imma fuq dawk l-aspetti biss, sewwa, mhux fuq affarijiet ta' loġistika u points u hekk. Bonġu, Signora Farrugia, l-għażatija għal-Martina, please. Saint Dorothy Slim għal-Martina. Thank you very much, Signora ġada tajba. Bye, good day. Sewwa mela bekk fuq trasport u konfidenti li l-iskejjel ser ikunu ma stess issa wara tagħmlu reġistrazzjoni fakrukom at one point li jaraw li intom tkun għamiltu reġistrazzjoni meħtieġa. L-istess skema hija applikabbli għall-iskejjel kollha tal-Knisja f'Malta u Għawdex offruta mill-Istat fil-fatt. Offruta mill-Istat bħala skema li tkun b'xejn mbagħad is-service providers huma privati indipendenti. Il-bieraħ hemm minnhom bejtu tisimgħu ħafna kapijiet ta' skejjel jew assistenti kapijiet. Yes, all right, Annalisi, thank you. ħanatu ċans ta' Bonġu, Mrs. Topil, qed nisma' li l-nifsi. Hello, good morning, Miss Topil Kurja, please. Good morning, your choice for Jerusha? No, don't listen to me from the television set or whatever device. Listen to me through the telephone, please. Your choice for your daughter, please. As you have been advised, give me your choice of from amongst the schools that were still available. Saint Francis Cospiqua, I've been told, Mrs. Topil Kurja. That is the school available. Saint Dorothy Slima is not available. The one of Cospiqua, Saint Francis Cospiqua. Thank you very much. And the difficulty was, just to make it clear, Ms. Topil Kurja, even for whoever is following, Saint Dorothy Slima requires students to be baptized. That is the reason why. So we had to offer you another school which was available, and Saint Francis Cospiqua was the one. Okay? Thank you very much. Thank you. Have a good day. Bye. Nice day. Thank you. Bye. Thank you. Bye. Kif fimtu rajtu live il-biċċa ta' xogħol mhux għax Saint Dorothy Slima għalqet għax kif qed tarawha għandha availability, però hija skola minn dawk li titlob għad iċ-ċertifikat tal-magħmudija u peress li dil-każ jidher li ma kienx hemm, allura ma stajniex nofru dik l-iskola fil-każ partikolari. Però fehmet is-sinjura napprezza ħafna u komplejna mixin. Mela, il-babitu tisimgħu l-kapijiet u l-assistenti kapijiet isemmulkom forsi għal uħud kelma ġdida, emergent curriculum, ġejja liha. Bonġu, Signora Pirotta, l-għażla għal-Martina, please. Saint Dorothy Slima, thank you very much, Signora ġeda tajba, bye-bye, good day, bye. Bejtu tisimgħu misemmu dan l-emergent curriculum. Xirridu nfissra xkultant nagħtu ħafna ismijiet u jinstemaw ikbar milli jkunu. The emergent curriculum, il-ħsieb warajh
Signora Formosa, bonġu, l-għazla tijak għal Elena, please. Bonġu. Saint Dorothy Slima għal Elena. Grazie ħafna, signora ġadat tajba. Bye. Thank you, bye. Ija li kemm jista' jkun feta tenera l-edukazzjoni ma tkunx il-ħin kollu immexxija mill-għallim biss. Bonġu, signora Zoppardi, l-għazla tijak għal Nina, please. Saint Dorothy Slima għal Nina. Thank you very much, signora ġadat tajba. Bye, thank you. Il-proċess edukattiv ma jkunx il-ħin kollu teacher-led. Ftakru meta konna aħna skola, aħna mdorrijin ħafna. With a teacher-led type of education throughout. Kif kont qed ngħid fil-bidu, aħna mdorrijin jingħatawna r-risposti, mhux jitqanqlu l-mistoqsijiet. U anke fis-snin bikrin, meta konna żgħar ħafna, aħna konna mdorrijin li nirċievu edukazzjoni ta' kinder u year 1 u year 2 ukoll. Simili ħafna għasnin l-oħra mbagħad tal-edukazzjoni formali tagħna. Ma' desk bil-qiegħda, ningħataw il-workbooks u nimxu b'mod tradizzjonali. Bonġu, Sur Portelli, l-għażla tiegħek għal Nina, please, bonġu. Saint Dorothy Slima Nina, thank you very much, Sur Portelli, ġadat tajba, bye-bye, thank you. Illi meta tirrifletti fuqha mhuwiex mod naturali ħafna illi l-bniedem għandu jkun mistenni li jidħol għaliha, we can be induced gradually għal dak it-tip ta' proċess, imma meta aħna naraw il-mod kif il-bniedem ikun qed jitgħallem b'mod naturali anke f'daru stess, da jkun qed jitgħallem billi jilgħab, billi jiskopri. Bonġu, Sinjura Borġ, l-għażla tiegħek għal Ella May, please. Our Lady Immaculate School għal Ella May. Grazzi ħafna, Sinjura, ġadat tajba. Bye, thank you. Sewa, learning through play, ngħidu, through discovery, multisensorji li kemm jista' jkun mhux b'sens wieħed jiena nitgħallem bis-sensi kollha li għandi disponibbli għalija. Mhux kulħadd għandu s-sensi kollha, ma nirringrazzjaw bambin kull min għandu s-sensi nużaw lilhom. Bonġu, Sinjura Kumba Piskopo, l-għażla tiegħek għal Ġulja, please. Saint Francisco Spikwa għal Ġulja. Grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you. Bye-bye, thank you. Grazzi. U dak u li qed jiġi mħeġġeġ fil-fatt anke fl-iskejjel. Bonġu, is-Sinjura Grima, l-għażla tiegħek għal Jade, please. No choice għal Jade. Grazzi ħafna, Sinjura. ġadat tajba. Bye, thank you. Bye-bye. Bye. Skuża ruħi. U dak li fil-fatt qed jiġu mħeġġa l-iskejjel partikolarment fi snin bikrin. Li kemm jista' jkun qed ngħidulhom ismani. Dawn huma tfal. Għadhom ġejjin jew mid-dar jew minn child care center. Jew minn kinder fil-każ tagħkom. Skużawni. L-għażla tiegħek, good morning, Mrs. Mifsud Peplo, l-għażla tiegħek għal Ellie, please. Bonġu. Our Lady Immaculate School għal Ellie. Grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Thank you very much, kalba minn rid. Thank you, bye. Ejja ntuhom ċans, ejja bil-mod il-mod natu ċans li t-tfal anka huma jimxu mal-interessi tagħhom, ejja mhux bil-forsi l-ħin kollhom gaħlin ma' mejda waħda. Ejja ntuhom ċans jiċqalqu ftit, ejja ntuhom ċans jiskopru naqra, ejja ntuhom ċans ikunu huma mexxejja fit-tagħlim tagħhom stess li joruna huma l-interessi tagħhom x'inhuma. And this is the principle and the ideology behind the emergent curriculum. Għalhekk emergent, għax emerging from the student. Bonġu, Sinjura Kassar, l-għażla tiegħek għal Sophie, please. Bonġu. Saint Dorothy Slima għal Sophie. Thank you very much, Sinjura. Good day, bye, thank you, bye-bye. Mhux qed ngħidu illi ħatkun esperjenza identika minn skola l-oħra jew minn klassi għall-oħra li kullim kien eżattek ħajkun qed jiġri jew li ħatkun kompletament tirrevolvi fuq l-interessi tat-tfal. Le, bilanċ li jintlaħaq iktar ma nistudjaw, iktar ma nitalmu. Sinjura Farrugia, bonġu, l-għażla tiegħek għal Mikela, please. No choice għal Mikela, grazzi ħafna, Sinjura, u ġurnata tajba, bye, thank you, bye-bye. Dejjem nitalmu affarijiet ġodda u dejjem qed jiġi mifhum għalina illi hemm ċertu elementi li aħna nistgħu nitalmu through these experiential pedagogies, imma hemm elementi illi rridu jkunu
through intentional instruction, li ikun hemm mument fejn dak li jkun qed jiġi mgħallem ukoll b'ċertu ħiliet partikolari għax mhumiex ħiliet naturali daqshekk. Bonġu, Sinjura Fardel Mifsud, lasta tiegħek għal-Miv, please. Our Lady Immaculate School għal-Miv. Grazzi ħafna, Sinjura ġedat tajba. Bye, grazzi, bye. Għalhekk ikun hemm bilanċ. Ikun hemm bilanċ bejn dak li huwa teacher-led u dak li huwa student-led type of education li jkun għaddej. Imma li kemm jista' jkun qed tiġi promossa. Sewwa, ħataraw varjetà. Bonġu Sura Ġus, l-għażla tiegħek għall-Kira, please. Our Lady Immaculate School għall-Kira. Grazzi ħafna Sura Ġus, ġurnata tajba. Bye, thank you. Għaliex, għax l-iskejjel mhux qegħdin jiġu mistennija li kollha jkunu eżatt fl-istess punt f'dan il-vjaġġ għax wieħed irid jaraf biex tara fejn tittasal, tittara fejn qiegħed ukoll. Iwa tkun taf fejn titmur, imma tittara fejn inti. Jekk jiena qiegħed f'ċertu punt fil-proċess tiegħi, jaf nista' nara li nasal semmek qabel. Ħadd ieħor forsi għandu bżonn aktar żmien sakemm jasal hemm. Sinjura Holgate, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Mila Rose, please. Our Lady Immaculate għal-Mila Rose. Thank you very much, Sinjura. Ġeta tajba, bye, thank you, bye. Għalhekk illum ħafna mill-policies fejn hu possibbli tagħti l-flessibilità l-iskola biex tirrikonoxxi fejn qiegħda, its readiness, kemm ippreparata, kemm imħejjija. Is-Sinjora De Gabriele, bonġu, l-għażla tiegħek għall-Kristina, please. Our Lady Immaculate School għall-Kristina, grazzi ħafna, ġedet tajba. Bye, good day. Nispera li kuntenta qed nisma' s-Sinjura, mhux emozjonata, mod ieħor nispera li emozjonata bil-kuntentizza. Għandkom tkunu, kollha kemm intkom għandkom tkunu hekk. Qed jgħiduli fil-fatt qalqet l-iskola ta' Our Lady Immaculate School u ħanaqralkom l-ismijiet tat-tfal li ġew reġistrati hemmhekk illum. Borġ Thais, Zammit Paraskandolo, Emily, Zammit Paraskandolo, Elisa, Lia Bethany, Paċ Emilia, Xiberras Federica, Ċantar Kayli, Zammit Jiva, Mifsud Dominik, Kutajjar Emma, Formosa Chanel, Frendo Kumpo Krista Valentina, Borġ Tanti Ruby Ann, Herrera Milen Sophie, Galia Cortis Mattea, Kalleja Lej Fej, Dimek Nina, Tabone Faith, Carbonaro Nia, Xiberras Emma, Tabone Malija Jolene, Bezzina Emma, Saliba Ċappara Sofia, Attart Ella, Magrin Estel, Borċ Ella May, Mifsud Peplo Eli, Fardel Mifsud Miv, Aġus Kira, Holgate Mila Rose, De Gabriele Kristina. U hekk għalqet Our Lady Immaculate School. Ukoll u fil-fatt mixjin ġmielu. Signora Portelli, l-għażla tiegħek għall-Emilia, please. Bonġu. Saint Dorothy Slim għall-Emilia. Grazzi ħafna, Sinjura ġota tajba. Bye, thank you. Grazzi, saħħalilkom ukoll. Bye, thank you. Mela nispera li bekk fimtu dal-kunċett ta' emergent curriculum kif ħajkun qiegħed jipprova jiġi mħaddem fid-diversi skejjel tagħna li kollha ħajkun f'fażi differenti ta' min ħajkun daqsxejn aktar avvanzat, ta' min ħajkun għadu fil-bidu tagħha. Bonġu, Sinjura Borġ, l-għażla tiegħek għall-Martina, please. Saint Francis Cospicu għall-Martina, grazzi ħafna Sinjura, kumplament tajba. Bye, thank you, good day, bye. Li ħad tkunu qegħdin taraw mbagħad ukoll huwa tranzizzjoni gradwali ta' din il-pedagogija l-pedagogija aktar. Bonġu, is-Sinjura Fenek, l-għażla tiegħek għal-Lisa, please. Saint Francis Cospicu għal-Lisa, thank you very much, Sinjura ġada tajba. Bye. Tranzizzjoni għal-pedagogija li tislef ruħha aktar għal-modell li jista' jlaħħaq ma' outcomes aktar, ġifieri ma' elementi aktar li nistennew, il-kisbiet li nistennew li jiġu maħkuma mit-tfal aktar ma jikbru, ġifieri mbagħad tistennew xi li l-esperjenza tibqa' tkun hekk tul il-primarja kollha. Bonġu, Sinjura Kawki, l-għażla tiegħek għal Roslyn, please.
Saint Dorothy Slima Roslin, thank you very much, Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you, good day. Thank you very much, bye-bye. Għandi ħafna xewqat, għandu jaddili malajra biex xewqat kollha tagħkom li għandi għal Get Well Soon, is-suppost għandu jaddili ma jtumx, jiġifieri nirringrazzjakom. L-esperjenza edukattiva ġifieri hija nkunu realistiċi at one point u mbagħad ħassir pass ta' xejn aktar maġġel u pass illi jrid ukoll jara l-kisbiet kollha illi jkunu firxa pjuttost wiesa. Dejjem nippruvaw naraw anke jkun hemm diskussjoni għaddejjin fuq livell nazzjonali isma' huma dawn il-kisbiet li vera nixtiequ li tfal tagħna jaħkmu qed naraw kbir iżejjed, neżaġeraw. Bonġu, Sur Spiteri Lauro, Sinjura, sorry. Sinjura Spiteri Lauro, għażet tiegħek għal-kim, please. Saint Francisco speak għal-kim. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye-bye, thank you. Bye. Sewa, però element ta' impenn huwa meħtieġ, ġifieri kull darba sal-bieraħ jibgħatlula. Ġejna konna fuqet minn dawn il-fora u dejjem nikkonfondu għax nafu li nixtiequ nagħtu opportunità lil għalliema tagħna li jkollhom ċans jgħalmu aktar fil-profond ċertu aspetti, però meta naraw anke x'qegħdin jiġu mistennija it-tfal ikunu jafu b'mod globali internazzjonali, l-istennija hija pjuttost elevata, allura ma nistgħux naraw li t-tfal tagħna jaqgħu wisq lura u mbedin minn dak li hu mistenni b'mod globali. Ġifieri hemm dejjem dit tensjoni li nippruvaw nilħu, però minn Year 3 partikolarment il-fuq. Signora Camilleri, l-għazda tiegħek għal-Hailey jekk jogħġbok. Saint Dorothy Slima għal-Hailey, grazzi ħafna, Signora ġodda tajba. Bye, thank you, grazzi ħafna. Hemmhekk fejn ħajkun hemm ħafna iktar mhux ħansejħilha pedagoġija tradizzjonali, tax illum tara ħafna eżempji ta' pedagoġija vera interessanti, the flipped classroom, ġifieri fejn it-tfal xorta jkunu qegħdin huma imexxu ċertu tagħlim, xorta waħda taħt il-gwida tal-għalliema b'mod li tkun qed tiggwida u tinfluwenza l-mod kif jimxi l-proċess. Bonġu, Sinjura Tart, l-għażla tiegħek għall-Martina, bonġu. Saint Dorothy Slima għall-Martina, grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, grazzi, saħħalilek ukoll. Però xorta waħda hija mudell ta' tagħlim fejn kif niftakru aħna le bil-qeda mad-desk tiegħek u qed isir ix-xogħol, qed jikber ix-xogħol flimkien. Sinjura Buġejja, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Anaya, please. Saint Francisco speak għal-Anaya, thank you very much, Sinjura ġodda tajba. Għalhekk it-tfal ikunu jridu jgħinuhom imbagħad biex minn dak il-mudell li semmejt l-ewwel tal-emergent and more balanced type of approach jimxu bil-mod għal dan il-mudell aktar tradizzjonali biex insejħulu hekk. Bonġu, Sinjura Grima, l-għażla tiegħek għal Emily Marie, please. Saint Dorothy Slima għal Emily Marie, grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, grazzi lilkom. Bye, good day. Għax inkella jerġa' jkun hemm switch li jkun abrupt illi ma jgħinx l-tfal. Allura stennew illi matul il-year 2 partikolarment jibda jkun hemm dik it-tranzizzjoni għaddejja. Bonġu, Sinjura Condello Borġ, l-għażla tiegħek għal Ġuljetta, please. Bonġu. Saint Dorothy Slima għal Ġuljetta, grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Li qalulek, Sinjura Iva ta' Iva. Ok, grazzi, good day, bye. Serħu raskom l-gwida li tkun qed intinataw minnant il-kollegi għal-aħjar li jistgħu joffrulkom f'dak il-mument. Hello, bonġu, Sinjura Long, l-għażla tiegħek għal Ela u Emma, please. Saint Dorothy Slima għal Ela u Emma, thank you very much, have a nice day, thank you very much, bye, good day. Kif forsi notajtu fimtu Matew min għalhekk kellhom l-istess ranking. Order, sewa. Ok, grazzi. Sewa ġifri stennew li matul l-ewwel sena tal-għajn year 1 it-tfal. Ħataraw ftit iktar efforts biex kemm jista' jkun hemm temi li jkunu misluta mill-interessi tat-tfal, an integrated type of teaching li dejjem jista' jibqa' jsir xorta ġifieri u nħeġġeġ il-fostna dawk li huma edukaturi biex kemm jista' jkun we integrate and we relate educational experiences għax huwa bekk when we make connections nitalmu.
Ara, iktar ma nirriflettu sew aħna wkoll kif nitalmu l-affarijiet aktar nifmu kif jitalmu wliedna tax u jitalmu ħadd ieħor. Hemm tliet connections importanti. Jien kont nagħmel żewġ connections qabel. Il-Papa fetaħ li għajnejja aktar fuq tielet connection. Il-connection bej il-moħħ u l-connection bej il-qalb. Li inti tista' titgħallem l-affarijiet in a rote way meta taħdimhom b'moħħok biss, meta cognitively tgħid ħana kif konna nitalmu għall-eżamijiet. Tallimhom tablament ngħidlu jiena imma m'hemm l-ebda connection. U ma tagħmilx connections ma' aspetti oħrajn ta' tagħlim. Hemmhekk ma tantx ħajdum, hemmhekk ħajaħrab ħajintilef dak it-tagħlim. Mentri meta dak li huwa konjettiv, dak li huwa intellettwali tal-moħħ, qed norbtuh ma' esperjenza mbagħad affettiva li b'xi mod ikun messinna anke l-emozzjonijiet tagħna, hemmhekk ir-rabta tkun kbira. Il-Papa mbagħad jgħidilna immissa l-aħwa irdu nedukaw il-moħħ, irdu nedukaw il-qalb, irdu nedukaw l-idejn għax dak li qed jirnexxielna nagħmlu fil-konnessjoni bejn il-moħħ u l-qalb irdu nwettquh bidejna. U fil-fatt it-taħlita ta' tlieta tgħin ħafna fit-tagħlim. Is-Sinjura Kakija Cortis, la statija Kalleja, please. Saint Francisco speak għalleja. Grazzi ħafna, Sinjura ġota tajba. Bye. Thank you very much. Grazzi, Sinjura. U fil-fatt, qed nirrealizza qed noqorbu għal tmiem. Proset il-kollegi u lilkom ukoll sinjar li kellna kooperazzjoni sħiħa. Grazzi, Sinjura Gibb, la statija Emma, please. Saint Dorothy Slima Lema. Thank you very much, Sinjura ġota tajba. Thank you very much, Akiva Binri. Thank you. Bye-bye. U fil-fatt fadlinna biss l-aħħar żewġ telefonati xi jsiru. Is-Sinjura Aquilina Bonġu, l-għażla tiegħek għal-Valentina, please. Bonġu. Saint Francisco speak għal-Valentina. Thank you very much, Sinjura. Good day. Bye. Thank you. Bye-bye. U l-aħħar telefonata għallum qed nistennew lis-Surja u s-Sinjura Aġus għal-Ivy Rose. Is-Sinjura Aġus, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Ivy Rose, please. Saint Dorothy Slim għal-Ivy Rose. Grazzi ħafna, Sinjura, ġota tajba. U fil-fatt ma' Ivy Rose għalaqna ir-reġistrazzjoni tal-lum u kif bdejna nagħmlu dal-aħħar anka fejn għandna skejjel li ma jkunux għalqu issa se naqrawlkom xorta waħda it-tfal li jkunu ġew reġistrati fl-iskejjel rispettivi illi kien fadlinna. Mela Saint Dorothy Sliema illum ġew reġistrati dawn it-tfal Vella Emily, Tabone Emily, Xkembri Hailey, Fenek Nora, Zammit Martina, Mifsud Ella May, Borg Lexi, Genwi Colombo Sophie, Vella Giuliana, Manġon Juliet, Aquilina Raylene, Farrugia Martina, Pirotta Martina, Formosa Elena, Azzoppar Nina, Portelli Nina, Kassar Sophie, Portelli Emilia, Kauki Roslyn, Camilleri Hailey, Attart Martina, Grima Emily Marie, Condello Borg Giulietta, Long Ella, Long Emma, Gibb Emma, Aġus Ivy Rose. Naraw skola oħra, St. Francis Cospicua, dawn huma reġistrazzjonijiet li kellna llum, Camilleri Greta, Jomon Topil Kurjan Ġerusha, Kumbo Piscopo Giulia, Borg Martina, Fenek Lisa, Spiteri Lauro Kim, Buġeja Anaya, Kakija Cortis Lea, Aquilina Valentina, minix ċert jekk kenniex aktar skejjel naħseb illi jidher li daqshekk għalhekk nistandur għax jien inkun qed nara mill-iskrin tal-bina xejn ikbar nara xi aħjar. U issa ħataraw fil-fatt li l-kollegi jingħaqdu magħna warajja għal-ringrazzjamenti tal-aħħar. Erġajna llum kellna nofstanar qawwi però nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni illi rnexxinna fil-fatt naslu fit-tmiem u anke qabel dak li kien mistenni. Kif qed taraw warajja qed taraw il-Sintja bil-maskla għax minkejja d-diffikultajiet anke ta' saħħa qiegħda magħna biex tassisti. Nirringrazzja ħafna Sintja Kassar,
illi kienet qed tigwida anke telefonati u probabbilment għamlet xi telefonati jistess knowing her. Għandna l-Annalise Tabone li kienet qiegħda tieħu telefonati wkoll Felicien Bogetta. Għandna lil Miss Amelia Kalleja li l-unke qedtejn fit-telefonati wkoll, is-Sur Gejtu Farrugia illi kien qiegħed jieħu ħsieb id-database illum in-Nutar Dr. Robert Aquilina. Kellna l-Father Markellu li ħin minnhom anke rajtu ħiereġ b'telefonata minnu qed jassisti fit-telefonati. Nirringrazzja wkoll lill-kollegi tagħna l-uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof illi qegħdin jieħdu ħsieb l-aspett tekniku anke bħala links u hekk biex nitraw fuq YouTube. Nirringrazzja kollegi tagħna uffiċjali fis-Segretarjat Edukazzjoni Nisranija li jkunu qegħdin jassistu lill-iskejjel fl-oqsma kollha, il-firxa kollha ta' xogħol illi nagħmlu amministrazzjoni l-oqsma kollha illi semmejt anke matul it-taħdita. Nirringrazzja ħafna l-kapijiet tal-iskejjel u l-kollegi kollha illi jagħtu servizz lil uliedna fl-iskejjel sew edukaturi u sew mhux fl-iskejjel ta' Knisja. L-aħħar u mhux l-inqas nirringrazzja lil Media ta' dan is-servizz, nirringrazzja anke lilkom ġenituri li kontu magħna matul din ix-xandira u nawgurawlkom issa li intkom parti minn din il-familja kbira, familja tal-iskejjel ta' Knisja. Grazzi u tmiem il-ġimgħa tajjeb il kulħadd.